Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġġub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Rick, tal-li ġejt fl-studio tagħna. Grazzi inti Sajan u grazzi del Mirko tal-paċenzja li qed jarma u jieħu ħbina. Għallajna naqa kontroversja. Ifhimni jiena iktar milli kontroversja sewwa. Jien nifhimha hekk il-biċċa sewwa. Jekk jien twilit sewwa. U xi ħadd jgħallimni xi ħaġa. U jgħid li ismara, int ħajtek tiddependi jekk tagħmilx dawn l-affarijiet jew tagħmilx dawn l-affarijiet. Skont x'ħat tagħmel, ħadd tmur jew tgawdi l-eternità jew tbaqti l-eternità. Issa. Jiena il-fidi ma nidħolx fija ta' bniedem. Ġifieri hekk bniedem irid jemmen li dal-mikrofon ta' li hawn u Alla, well and good. Good luck to you. Diment ma tkunx qed tagħmel ħsara bil-fidi tiegħek il ħadd ieħor jew tippersegwita l-ħadd ieħor jew qed tkissru emozjonalment b'let tgħidlu whatever. M'għandix għalfejn idħol fija l-ħaġa, ħepi jien ħepi kulħadd. Imma il-biċċa li bdejt l-iktar li tieni kurzita hija jiena, illi bdejt ninduna li ħafna nies jien inkluż nitwildu ġo gidba. Ngħixu dik il-gidba, nemmnuha dik il-gidba, nagħlmuha l-ħadd ieħor bħala verità u mmutu ġo gidba. Ġifieri l-bniedem ikun twieled. 80 sena ħajtu kollha gidba u mid ġo gidba u qasjafa l-affari. Issa. Jiena personali narani inqas għandi għalfejn noqgħod infittex dawn l-affarijiet għaliex jiena m'iniex credent. Nemmen falla, ħalli nagħmilha ċara x'ħafna jaħsbu li ma nemminx falla x'nitkellem hekk. Tajjeb. Xi ħaġa. Qed tifhem issa, però jien m'iniex credent tal-ebda reliġjon daw fid-dinja. Any reliġjon li teżisti għalija huma kollha made up. Issa nispjegalek għalfejn. Però min hu credent min jemmen, anzi, min jemmen eżempju jenna fil-ġudaizmu, jew fil-Islam, jew fil-Kattoliċizmu, għandu jindag iktar minni, ironically, il-għala, mela inti taqbatu temmen xi ħaġa li tiddependi ħajtek fej ħatmur il-qoddim għal min jemmen li wara il-ħajjem ħajjoħra u ħajmur il-ġenna jew l-infern, jew whatever, iktar għandu jindaga biex jara dal-affarijiet li qed jgħalmuh. U mhix minnhom jew le. Il-common sense at least dak jgħid li jien. Hemm minnhom ikunu tajbin bħala koncept ifhem. Ifhimni, il-basics ta' kull reliġjon li teżisti ikunu tajbin. Eżempju il-golden mean u l-golden ratio, ħobb il-proxmu bħalek innifsek, tista' tgħidilha ħażin. Jalla kulħadd. U d-dejja iżobħat. Tifhem. Dik naħseb il-biċċa l-oħra li mbagħad ma tantx jisu kull min hu credent ironically ma jipprattikax. Ma jipprattikax. Tifhem, issa. Mela meta jiena bdejt nagħmel ir-riċerki tiegħi personali, sewwa. U kont nemmen meta kont żgħir li l-Bibja eżempju vera litteralment ġifieri ġie Alla. Abbat eżempju profeta, Eżajja jew il-Mattew u bda nebħu beda jikteb. U kont noħodhom litterali li jekk vera ġarajn. Allura ħanfittex ħanara dawn l-affarijiet kif setgħu seħħew għax kont ngħid kif jista' jkun. U meta bdejt immur infittex bdejt ninduna pereżempju illi l-Bibja aħna mhijiex l-oriġinali, imma mill-first century, mill-ewwel century s'issa, di għaddiet minn xeba translations ta' lingwi. Ġifieri l-ewwel kien bil-Grek u mbagħad Armarajk bil-Kopt. Kemm kien hemm propja kotba? Fil-bidu. Issa di ħaġa oħra, eżempju, il-Bibja li waslet għandna llum il-ġurnata, minna naqsu l-14 ktieb. Bħal The Book of Enoch, The Book of Jasher. Issa, jekk inti il-Bibja tgħid l-ispira ħalla meta kitibha dak iż-żmien. Kif daqqa waħda issa niddeċidu aħna naħħu 14 ktieb eżempju, x'ġara għalhom dawn 14 ktieb li nebbaħhom Alla kien dak iż-żmien u kitibhom dawn l-affarijiet. Oh, I started questioning things. Issa,
Bdejt ngħid ukoll, jekk pereżempju bniedem bħal Kristu illi ta' fid-dinja kollha bih sewwa u l-iktar ħaġa tiegħu famuża r-resurrection li seħħ qatt ma smajt li bnedem imut u jqum. Sewwa. Kont qed ngħid mela min jaf kemm hawn inkiteb dak iż-żmien fuq daw il-ġrajiet, mhux hekk. Issa, meta bdejt tinfittex, skoprejt l-inkredibbli. U l-inkredibbli skoprejtu mhux fil-Bibja fejn mhijiex. X'jiġifieri? Ġifieri, apparti l-Bibja, Kristu mu ddokumentat imkien. Imkien. Ġifieri meta ngħid iddokumentat biex il-historian biex jemnek inti trid evidenza. Ġifieri, jekk hawn xi ħadd San Tomas fid-dinja huwa historian. Għax historian jekk ma tieħx evidenza, ġifieri finding arkeoloġiku. Jew xi kitba, jew xi forma ta' ċertifikat. Jgħidlek isma' fejn l-evidenzi sabiħ li dal-bniedem vera eżista. Dak li kien taħt l-Imperatur Ruman u kien qal li assista. Mela, ħansemmihom dak dawk qaret, mela. Inti tirreferili għall-iktar historians li jħobbu isemmu bħala li huma kontemporani ta' żmien Kristu. Inti tirreferili għall-historian Josephus Flavius u Tacitus. Issa, dawn huma l-ewwel żewġ historians, ifhimha, l-ewwel żewġ historians illi daw semmew il-Ġesu. Issa, daw taf meta semmew il-Ġesu taf meta kitbu daw ma kitbux waqt li Ġesu qiegħed ħaj jagħmel il-mirakli. Xi 100 sena wara, Proset, daw bdew jiktbu 90 sena wara il-mewt ta' Kristu. Issa s-sorsi tagħhom minn fejn ġabuhom? Daw ma ġabuhomx minn archaeological findings jew whatever, orally. Kien hemm xi wieħed minn taħt l-Imperatur kien qiegħed assista l-arrest ta' Kristu. Le, dik issa nidħlu fiha dak għas-soldat tgħid inti għal Longino, il-famuża. Le, mhux Longino rajt, imma kien hemm xi ieħor imbagħad wara li ċ-ċenturjun ta' ċenturjun qed tgħid. Ta' ċenturjun, Issa nidħolok fuq iċ-ċenturjun, ma ħalli ma nidħolx f'dik dak. Ħankompli mill-aspett ta' historians u dokumentazzjoni ta' Ġesu. Tacitus kiteb imbagħad 115 sena wara Kristu. Issa, Tacitus kien bajs dar kollu għax kien ma jaħmilhomx lill-Kristjani u lill-Lut. Film kellhom mibeda kbira lejhom. Issa, ħantik eżempju daw l-affarijiet. Jekk hawn Malta aħna għandna żewġ partiti. Jekk ikollu eżempju jiġi l-gvern bħalissa qabbat lili historian u jgħid li rik, iktib li naqal istorja ta' Malta bħalissa. Jien ħan iktibha minn perspettiva laburista. U kollox wow. Jekk bil-kontra qabbad il-kap tal-oppożizzjoni jienu jikkommixxinjani hu u jgħid li rik, iktib li naqal istorja ta' Malta. Illa, bum, kollox qed jaqa' u jispiċċaw da, fimx ngħidlek. Issa meta inti daw in-nies kitbu, daw kellhom ukoll aġendi personali tagħhom. Tittara min kienet iħallasom u jiffinanzjahom biex jagħmlu daw it-tip ta' kodba, daw it-tip ta' affarijiet. Jiena ma nemmen il-ħadd għaliex kulħadd bl-indirizz xi personali tiegħu. Ġifieri, kull min għandu naqamel f'moħħu jaf li meta jiġi publish xi ħaġa, ħantik eżempju, meta jkun hemm skulari commission jom il-Knisja, daw ħajaslu fil-conclusion li ixaqilbu li għandha raġun. Jekk bil-kontra skulari li jkunu indipendenti, ġeneralment jgħidulek isma' ħej dawn mhumiex evidenzi. Għax aħna b'evidenzi nemnu xem dokumentat storiċità tagħhom l-affarijiet issa. Fuq Ġesu, illi għal min jemmen kien Alla u sar bniedem, ma għandna provi imkien. U nixtieq illi ħdejja jien kien hawn bniedem. Bil-kontra ġi fis-sens illi huwa intis fit-teoloġija, intis fil-Knisja. Biex da jgħid li isma' rik, isma' inti qed tgħidek. Però isma' aħna għandna da bħal evidenza llum il-ġurnata, jien hekk nixtieq għalfejn nixtieqek. Għaliex f'isem Kristu 100 miljuni ta' nies. Żgur. U f'isem Kristu għataw familji llum il-ġurnata separati ħabbat wemmin. Fimx ngħidlek. Issa, allura dik kieku jiena personalment, inħobb daqshekk lin-nies ikun ngħid ismara. Ejja ħan niltaqgħu nagħmlu dibattitu san mhux bit-tajri jew min għandu raġun u tort. Jien mieċċaw biex niskredita jew biex inwaqqa' fidi ta' ħadd. Mhux dak il-punt tiegħi, il-punt tiegħi huwa jien ġejtniex. Għallimtni xi ħaġa bħala li hija l-verità assoluta. U qed nipprova nara din il-verità assoluta minn fejn oriġinat. Issa, mela, Kristu storiku bħala dokumentazzjoni, date of certificate, jew sibna xi finding fejn twielet, m'hemm xejn. L-ewwel accounts li hemm barra mill-Bibja, għax inti immaġina inti il-Bibja taf xi isa kettejt ħana ġanġi peżempju il-politika ħalli jifhmu n-nies, isa kettejt ikun hemm partitej, qabbad bniedem u jgħidlu isma' iktib l-origins
tal-partit tagħna. Ħajkun biased. Alla tiegħu ħajkun biased. Ma kienx ikollhom records dak iż-żmien ta' min jitwielet u proset, ħanejdlek taf kemm il-darba ġiet changed il-Bibja. Ġiet changed mill-ewwel seklu law. 30,000 darba. Issa, ħantik eżempju, jien qed nagħmel translation, ġifieri mill-Grik qed naqlibilek għall-Aramajk. Jekk 4 kelmiet jien fid-dinja tiegħi bdilthom, dawk ta' warajja meta ħarġa jagħmel translation ħarġa jibdilhom bil-ways jew whatsoever. So il-kliem wara 2000 sena inti kif wasal għandna, min jaf l-oriġinali jew kif kien? Kif kien? F'liema kuntest kienet jintqal. Fimx ngħidlek, x'kien il-vera meaning tiegħu? Meta minna l-podcast ieħor kont spjegajtlek naqla affarijiet, ħax nirrepeti. Issa, mela, meta hemm versi fil-Bibja li huma questionable ħafna li ħanaslu għalihom dal-waqt, sewwa min jaf kif vera kienu fl-oriġinalità tagħhom. Fimt? Issa jekk dal-bniedem kien daqshekk importanti li d-dinja kollha taf bih. Għala ma d-dokument ħadd il-Kristu għala. Issa Kristu naqsamulek fit tlieta, jiena mill-aspett ta' bniedem bħala history li m'għandna xejn tiegħu ħlief. L-unika nies li bdew jitkellmu fuq Kristu barra mill-Bibja, qed ngħidlek min kienu Josephus Flavius u Tacitus. Mbagħad warahom ġew tnejn oħra ġifieri, ma żmien dejjem għaddej mbagħad. Dejjem tifhem. Ġifieri imbagħad dejjem qed titkellem inti fuq x'qal ċikku Peppu x'qal dak il-Kristorju dejjem tiret. Għasaddit mit-sena mill-tieni gwerra dinjija ara kemm inbidlet il-verżjoni ta' kif mit Hitler. Eżatt. Mitx jew le. Eżatt. Issa, mela, dik l-ewwel waħda fuq Ġesu illi awtentiċità tiegħu as a bulletproof tiegħu m'għandniex. M'hemmx. Eżempju l-Budda li jiex 500 sena qabel Kristu. Għanna, ironically, sabu proofs tiegħu fejn seta' twielet u fejn seta' eżista u daw l-affarijiet 500 sena ta' qabel Kristu il-Budda ftit jafu li forsi li dak kien twielet 2500 years ago. Fil-verità fil-Lumbini, fil-Nepal. Anki x'ismu fil-Koran. Per eżempju, qabel kienu jitolbu lej Ġerusalem, Muhammad kien jitlob lej Ġerusalem, u mbagħad qabdu jitolbu lej Mekka. Fimti ġifieri wkoll ikun hemm varjazzjoni. Jiġifieri dis eżempju dak il-kliem spirat li ġie change 30,000 biex ċajta 30,000 ta' ġi change il-Bibja tipo. Dak il-kliem spirat li ħareġ dirett minn Alla. Kif tista' tbiddilu l Alla l-kliem tul is-sekli? Bliema jett, bliema mod. Issa għandek ħaġa oħra inti. Mela, ejja ngħidu issa li Ġesu twieled vera. Sewwa. U vera bħala bniedem. Mela da hemm ġiex options issa, jew li vera ssallab fuq is-salib. U ġara li ġara kif nafu l-istorja. Jew inkella l-oħra, il-probabilità l-oħra li ma ġara xejn minn da kollu. Allora bekk in-nies baqgħu jaraw wara is-so-called mew tiegħu għax ma mitx. Mela ninvestigawhom naqa' tipo minn ġiex affarijiet sewwa. Mela, kif semmejt l-aħħar darba sewwa, f'dak iż-żmien kien hemm ħafna fazzjonijiet. Kellek il-fazzjonijiet eżempju l-Esseni li kienu jqogħdu fil-Qumran fejn sibna d-Dead Sea Scrolls is-seklu għaddiet. Kellek is-Sadduqin li kienu magħrufin għall-feroċità tagħhom. Ironically fil-Bibja l-Fariżejja din imniżlin bħala li kienu xi nies vera kattivi hekk. U minnhom kollha kienu l-inqas ironically kattivi. Ġitna inverted l-istorja. Kien hemm iż-Zelojiti, kien hemm is-Sadduqin. Issa. Daw kienu ħin kollu daw jaraw kif ħajam biex jieħdu il-poter tagħhom. So, daw il-Messajas kienu komuni ħafna. Issa. Kien hemm wieħed kien jipperforma il-mirakli wkoll meta jsena qabel Kristu, ġifieri. Eżempju fiż-żmien Kristu waqt li kien qed jgħix Kristu, kien hemm wieħed Aponius minn għalija kien jismu Apollonius. Illi dak kien ġifieri eżatti qed tara l-Kristu bħala ma ġas ma kienx famuż. U hemm ir-rekord tiegħu da. Min irid ifittex fuq jista' jfittex. Qed tifhem. U fuq Kristu Fuq Kristu m'għandniex records. L-unika records dejjem fil-Bibja jew inkella tistenna 100 sena wara mill-aspett ta' storiċità u tistenna l-Josephus Flavius meta kiteb dawn l-affarijiet jew il-Tacitus 115 sena wara. Dawk huma l-istejjer issa. Mela ejja ngħidu illi kien hemm kif edna l-aħħar darba żewġ messija quddiem Pilatu. Wieħed li jrid jirrobexxa l-gvern illi il-famuż fil-Bibja nsibuh bħala Barabba il-Ħallil sewwa. U Ġesu Kristu illi mbagħad salbu. Issa, mela, jien ma nistax nifhem kif ġimgħa qabel Ġesu għamluh sultan u daħal fuq ħmara, jgħidlek sewwa. Issa, daħal fuq ħmar Kristu biex jagħti simbolu wkoll tal-humbleness tiegħu jgħidu, sewwa biex juri li hu ma kienx tipo sultan għal din-dinja imma
Asmewit. Mela, jekk inti qiegħed gvern ta' dak iż-żmien, sewwa, u tara bniedem li dieħel fuq ħmara, u da ma jinteressax żara li jkollu poter fis-soċjetà tiegħek. Fimt? Inti għalik it's not a threat. Fimt? Issa in-nies jekk daw Alla jbek neżaw il-ħwejjeġ u kellu ġimgħa ta' ħajja ta' għalih u bla bla bla. F'ġimgħa. Kif daw daru kollha kontrih? X'għamel ħażin fil-ġimgħa Kristu daqshekk? Biex is-soċjetà il-ġimgħa li kellu wara daw ġiet switched f'ġimgħa. Għaliex aħna min isegwi l-aħbarijiet, kważi għala kontroversja fil-pajjiż u joħorġu skandli ma ddawwarhomx in-nies. Ma ddawwarhom. Volja tġibilhom whatever ġibilhom provi ma ddawrux. Alla jbirek daw in-nies f'ġimgħa, aqqas f'ġimgħa, għax dak kien il-ħadd, il-ħamis f'erba'tijiem daw kulħadd toqtlu stral dal-bniedem oqtlu kemm x'għamel ħażin f'daw erba'tijiem Kristu biex dawwar il-mindset tal-poplu kollu kontrih. Issa, konnedni li dak iż-żmien il-lingwa kienet l-Amarajk. Issa, bl-Aramajk il-kelma Barabbat konnedna li tfisser son of the father. Issa, fil-Vangeli, meta Kristu kienu jsaqsuh int min int, u ma kellux il-ħabta li jgħid jilliben Alla, imma kien jgħid jiena iben il-missier. U dik tinst fil-Vangeli qiegħda 81 times. Qiegħda 81 times, 81 darba rekordjata min irid jaqra l-Vangeli da din available. Jiena bajdi ħala ma jaħsbux li għandi xi Bibja stramba. Din hija l-Bibja li naqra jiena. Sewa, skużani għax edek ma tant rajta f'ħajti li ovvjament. Issa, mela Kristu 81 darba fil-Vangeli u jiddikjara lilu nnifsu bħala jiena jben il-missier. Fimt, mhux iben Alla, jben Alla xi 3 darbit biss tinstema. So, mela meta n-nies Fil-verità għax aħna kollha u li Alla. Issa, dak l-aspett, jekk inti tallem mill-aspett spirituali, aħna kollha niġu li tallem dak l-aspett. Issa. Plassek kienet tintuża wkoll Son of the Father għal min ikun eżempju tifel ta' mgħallem. Kollu snajja, jew ikun rabbi, jew whatever. Min kien tifel ta' mgħallem? Min skont il-Bibja ma strudaxxa? Ġesu, ukoll. Liħor kien ħallil jgħidlek, daqshekk biss id-dettalji li jtik ħallil. Mela meta n-nies bdew jgħidu lil Pilatu eħles il-Barabba, min qed jaqra b'dik il-lingwa ta' dak iż-żmien, qed jgħidlek isma' eħles il-Ġesu ta' Nazzaret. Ġesu li skont il-Bibja kien jagħmel il-mirakli, kien jgħallem is-saltna ta' smewi ta' ġewwa nofskom u kien jgħallem il-paċi biex hekk tikdaqqa f'wiċċek bniedem daw wara naħal oħra. Kien isejjer in-nies ara kemm kien tal-ostja. Kien jagħti li kell in-nies se tifhem. So minn dak l-aspett in-nies ħelsu. Bdi bil-lingwa ta' dak iż-żmien u x'kien ifisser u kif kien magħruf Kristu ma' dawk in-nies. Tasal għalija waħdek il-konklużjoni, mietxaw biex ngħidlek x'għandek temmen, jien qed ngħidlek minn dak li fittixt. Simela s'issa mill-aspett ta' history ma sib ċejħ li fil-Bibja dokumentat in present and real time ta' Kristu ħlief 100 sena wara beda Josephus Flavius u Tacitus. U mill-aspett ta' lingwa ta' dak iż-żmien meta kellu tnejn min-nies quddiem u n-nies meta ħallsu l-Barabba, qed ngħidlek Barabba x'kienet tfisser dak iż-żmien u min kien dak il-Ġesu l-Messaja illi kien magħruf bħala iben il-missier. Issa. Emur għallob xil-oħra li dawnek ħat ikkomplika ruħha sew il-biċċa. Il-biċċa l-oħra li jekk Kristu vera li nafu bih aħna, issa-lapu fuq is-salib kif ħeles, kif qam il-mewt. Qabel xejn biex inkompli nżidlek xi ħaġa fuq it-tieni option ta' Barabba, hemm punt interessanti ħafna illi meta salbuh għamlu tabella fuq u qal jiena s-sultan tal-Lut. U dik hemmhekk kemm trik kbir fija, issek taqra l-erba' Vanġeli, 3 minnhom isemmu li t-tabella kienet miktuba biss jiena qed li jiena s-sultan tal-Lut. San Ġwan mbagħad li nkiteb l-aħħar wieħed irranġawa naqa' u kitbu jien Ġesu ta' Nazzaret, is-sultan tal-Lut. Ġifieri inti għandek 3 qed jgħidu biss li qal li huwa s-sultan tal-Lut, mela qed jirreferu f'dak il-każ jiġi dak il-so-called bniedem li xtaq jagħmel il-kolb ta' stat. Illi xtaqgħu jkunu flok l-emperor, flok is-sultan, il-mexxej, fiżiku, politikanti ġifieri biex niftehmu. Verità ma rridx xejn minn dak. Issa Kristu ma rridx xejn minn dak kollu. Kristu dejjem għallem is-saltna ta' smewwiet, mhux is-saltna tal-art. So dawk huma indikazzjoni oħra fejn qed juru fil-Bibja. Għal min irid ifittixhom dawn l-affarijiet ġifieri bniedem jista' ħanejlek tax ġibtlek ħafna ġifieri affarijiet. Għandek daw fejn tara bl-isfar. Daw saħna diskuti jomlok biex b'jemri tifittex il-versi jisibhom hemmhekk. Mela, dak huwa fuq it-tieni option illi għalfejn Ġesu seta' ħeles is-salib. Għaliex ġim salla bniedem li kellu l-intenzjoni li jirrobexxa lil Ċesar u l-Pilatu dak iż-żmien li Kristu ma kienx il-każ.
Issa, ejja morru ma fuq l-aħħar option ukoll, illi Ġesu salbuh u qatluh u qam. Mela, ir-rakkont bibliku u jien dejjem nafa kulħadd li jgħidlek illi Ġesu qatluh u qam wara 3 ijiem. Issa, 3 ijiem fihom 72 hours. Naqblu? Issa. Jekk Ġesu mit fit-3 ta' wara l-ofsinhar, u meta Marja di Magda marret il-qabar ħadd fil-għodu, kien għadu dlam jgħidlek ir-rakkont, ġifieri kienu għal-ħabta tal-5 ta' fil-għodu, jew l-4 ta' fil-għodu, kien ġam jeċċem il-body tiegħu. Mill-ġimgħa 3 wara f'sinar sal-ħadd l-4 ta' fil-għodu, kull mem 38 hours. Ġurnata u nofs. Mela ġabdejna b'na eżaġerazzjonijiet, aħna nafu għal-istorja u qam wara 3 ijiem. F'dak il-każ jekk kollok tagħmel il-mezz vera u tnaħħi l-eżaġerazzjoni, hourly speaking, dadam ġurnata u nofs biss. Issa. Ta' faċi xreġa għammel mewt? Għala. Għax ma jilabx bil-fair play. ċiti għal-mewt. ċiti għal-mewt. Issa, meta rrakkonti għandek 4 Vanġeli, rrakkontaw il-kas, ma jaqblux bejnietom fis-sijat. Ġifieri, għandek 2 minnhom qasbis jindenjaw ituna l-ħin. U meta għandek Mark jgħidlek li dam 6 sijat. U San Ġwan jgħidlek li dam 3 sijat. Ħafna nies jafu li dam 3 sijat fuq is-salib. Sewwa. Issa, again, jekk dawn il-Vanġeli kienu spirati minn Alla, kif jista' jkun hemm dat tip ta' żbalji u diskrepanzi? Issa, meta ġew l-apoloġisti tal-Knisja, l-apoloġisti x'ikunu, ġifieri meta jkun hemm nies jaqgħu daw it-tip ta' domandi, joħorġu jisom l-avukati tal-Knisja biex ibenġluha biex niftiemu. U ġawru għalli meta San Ġwan kienet jikteb il-ħin tiegħu kien differenti kif jiftiem bil-ħin. Minti, jekk jingħu Malta mit f'nofsinhar. Sewwa. Xorta f'nofsinhar ħajkun. Dubai li hemm time dilation, nofsinhar huwa nofsinhar xorta għalihom. Ma naqblux fit-time dilation, ġifieri hemmhekk qed bit minsjat il-qudiem eżempju jew blura. Imma l-ofsinhar ta' Dubai tifhem l-istess b'nofsinhar ta' Malta. Forsi kellu ħin differenti. Ġifieri jekk jgħidlek San Ġwan fis-6 sija salbuh u fid-9 sija miet, 3 sigħat jibqgħu. Jekk mill-banda l-oħra Mark jgħidlek fit-tielet sija salbuh u fid-9 sija miet, 6 sigħat jibqgħu tmur fejn tmur fid-dinja. Sewwa. Issa kien hemm min qal ukoll li dak iż-żmien kienux għadhom jitkellmu bi 24-hour clock kif nafu aħna. Hija gidba, għax kif qedlek l-aħħar darba, is-Sumeri 5000 sena ilu kienu ġa vvintaw 24-hour day kalendar, l-istaġuni, l-equinox u kollox. Ġifieri biex tkun tieħu għalik bejn l-Iraq u l-Iran u l-Palestina hours sembot m'hemmx ġifieri 3 snin biex timxija. Qed tifhem. Ġifieri t-tagħlim kien wasal żgur kemm ġurnata. Issa, mela, dawn huma ftit diskrepanzi qegħdu nitkellmu fuqhom. Mela da ġa l-Vanġel ma jaqblux bejniethom, tinsista dawn huma spirati minn Alla, ġifieri minn ħasba Alla jew il-profeta li kienet jikbu jew Kien naħseb kellhom l-apostlu. Interruption fil-komunikazzjoni. Issa, nerġa' ngħidlek miegħek biex niskreda, imma to pinpoint, x'hemm miktub fil-Bibja. Ħajkolli ngħidlek ir-referenza fejda ħalli fejn qed min irid jiċċekkja. Sewwa ikun jista' ifittex. Mela, min irid jiċċekkja dan qed ngħid Mark kapitlu 15, versi 26 sa 34, hemmhekk fejn jirrakkonta li dam 6 sigħat. Mill-banda l-oħra San Ġwan, fiġ-Ġwanni kapitlu 19, versi 14 sa 19 jirrakkontalek bil-kontra li dam 3 sigħat biss. Issa, jekk bidem ikollu jħares kemm kienet iddum crucifixion, sewwa meta kien jagħmlu crucifixion, kienet iddum bej 6 sigħat u 4 ijiem. Ostja. Crucifixion daqshekk kienet iddum. 3 sigħat huwa vera ammont ironically ftit. U hemm sigriet f'dil ħaġa il-għala. Jgħidlek hekk kara. Pilatu, sewwa, meta marru jgħidulu il-limit Kristu wara 3 sigħat, jgħidlek hekk ir-rakkont, jużalek dil-kelma. Kien ġasar fil-għaxija u billi kien jum itħejja ġifieri lejlet is-sibt, Giuseppe minn Arimatija, membru magħruf tal-Kunsill, li hu wkoll kien jistenna s-saltna ta' stalla, għamel il-ħila, daħal quddiem Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġeb li kien ġamit. Bata ċentirjun u staqsih jekk kien xilu li miet. Għaliex ma kienitx in-norma illi
għadek kif dendiltu u mit. U staġeb għax peress li kien imdorri għamilhom daw it-tip ta' crucifixions Pilatu, kien magħruf Pilatu li kien bidem iħobb id-dem. Sewa, għal tejsibu kisma kif jista' jkun men, mit wara 3 sigħat da. U bat li ċenturjun biex jikkonfermaw li jekk mitx jew le. Issa, dak iċ-ċenturjun, sewa, kien follower ta' Ġesu. Assja? Sewa jibdew l-intriċċi. Għaliex qed ngħidlek kien follower ta' Ġesu, għaliex iċ-ċenturjun għal marfuq Pilatu għallu da tassew kien liben Alla. ċenturjun għal fl-aħħar. Fl-aħħar. Illi l-Pilatu għallu isbu da tassew kien liben Alla, ġifieri da, qed nibdilek il-każ jiena biex issa nasallek għall-end result. Mela. Qabel miet Kristu, għajat li għandu laċċ. U jgħidlek qabdu sponza, fil-rakkont jgħet imsemmi bħala ħallum bit, daqu, biex xin daqu, għajat għajta u ratruħu. Issa, mela, Kristu, hemm misteru kbir fuqu, mit-tfulija tiegħu sa 30 sena x'sar minnu. Kristu magħruf ukoll illi meta kien jagħmel miraklu jfejjaq bniedem għami, kien jaqbad il-famuż trab minn mal-art jgħidlek. Jobżoqlu, jagħmlu ma' għajnejh jew ma' fejn kollu da u jfiq. U kien jgħidlu ħaġa oħra. Inti temmel li nista' nfejqek. U jgħidlu għax il-fidi tiegħek fejqitek. Daw għalfet nużom, ħalli nasallek, għed iġiblek il-provi u l-evidenzi mill-Bibja, daw kollin fil-Bibja daw l-affarijiet. Pal placebo effect. Issa nspiega kol ħanaqqadlek, issa naqqadlek kollox, l-għed niprofa niġborlok jina l-informazzjoni. Dil-informazzjoni kollha li tintik jiena, meċ nivvinta ħajjen, ħalli minnet jara, munet li toqgħod tgħidna mraqbes minn ħadd dingli u l-awlem, għax qed inġibuha minn hawn. Mill-Bibja li suppost inti minn tarani u qed forsi toffendi ruħek jew tirrita ruħek, li suppost inti qrajta, bħalma qrajta jien. Issa. Mela, għalfejn l-iktar punt kruċjali ta' Ġesu meta bniedem qed jiżviluppa ma għandna vacuum fil-history ma nafu xejn? Għala, inti l-ar perjodu ta' bniedem x'inhu? It-teenage, meta inti tibda tiskopri s-sessualità tiegħek, l-orientation sessuali tiegħek, meta tażel il-karriera tiegħek, jekk għandekx girlfriends, boyfriends, int fis-soċjetà jekk intix bniedem ribelluż, violenti, kriminal, jew jekk intix wieħed bil-kontra kwit. Għala l-iktar affarijiet importanti ta' Ġesu aħna ma nafuhomx. Kull ma għandna fuq Ġesu. Hemm x'nija li kien miżżewweġ ukoll. Aħna għandna dawn l-affarijiet fuq Ġesu. Twieled, ħarab lejn l-Eġittu, sewwa. Ta' 12 sena ommu sabitu fis-sinagoga jgħallem lil malmin hemmhekk, u mbagħad vacuum u ssib vers. U Kristu rritorna l 29 sena fejn kiber fl-erf tiegħu u fl-istatura ma' Alla. Mela, f'daw bejn 12 sena u 30 sena, f'daw kil 18 years. Kristu, minn fejn ġabu l-erf tiegħu? Mhix imkien ġabu. Sewwa, issa. Fil-Bibja m'għandix informazzjoni, imma ma jfissirx il-Bibja m'għandekx informazzjoni ma teżisti imkien informazzjoni. Issa. U s-sigriet jinsab fil-twelid ta' Ġesu. Tiftakru meta ġew tliet slati maġi mill-list iġibulu il-mirra d-deb u imuħ għalix twilet bniedem spirituali kbir. List tal-Palestina huwa l-Indja. Jekk taqbad mappa inti, sewwa, u tħares lejdin naħa list huwa l-Indja. Issa, li n-nies ma tantx jafu huwa di. Illi meta kien imut lama, bniedem Bodhisattva Buddha, sewwa, daw meta kienu jsegwu l-istilel. Kienu jsegwu l-istilel biex juruhom fejn ħajtwielet the next reincarnation tal-Buddha. Sewwa, issa, diħa tinstema' nies ħmerija whatever, imma tidħlu fitxu l-użanzi tagħhom kif kienu daw, kellha xejn toqgħod tajarna. Issa. Daw kienu jsegwu l-istilel biex l-istilel jimmarkawlhom dak it-tifel speċjali fejn ħajtwielet. Di għadha tradizzjoni għamlu wasallum il-Buddisti. Sewwa. Imur jidentifikaw dal-infint speċjali li ħajtwilet fejn ħajtwilet. Issa huma tinsix l-Anġlu, issa ngħidlek minn fejn ġiet l-istorja tal-Anġlu, kien ħabbar il-Ġużeppi u l-Marja li ħajtwildilhom liben tal-Alla jsir fi bniedem, eċetera, eċetera, saw semgħu b'daw il-profezziji. Issa, meta sabuh
daw in-nies imuh lilu ivveneraw ħil għandek imbejbi u tivvenera għaliex huma fit-tradizzjoni tagħhom da huwa r-rinkarnazzjoni tal-Budda issa. Fimt? Issa kienu jħalluh mommu missieru, meta jaqbad jikber da ta' 12 sena, kienu jieħduh jgħalmu huma fit-tempji tagħhom. Ħallostja. Għalhekk evitaw kull informazzjoni ta' x'seta ġara bejn 12 sena u 30 sena sieħbi. Ħalli dik il-parti minn fejn Ġesu kiber fl-erf u fl-istatura ta' Alla, f'dal vacuum ta' 18 years, aħna ma naqbdux kaptu minn fejn se ta'allem dal-erf kollu. Issa, meta Kristu 14 sena wasal l-Indja, dak kien ġa famuż li kien ġa tifel speċjali ħafna. Issa, dak ngħidlek ġifieri s-sorsi fejn nikwotom tal-Indja, mela. Għalissa ħanejdlek l-istorja, ħalli ma ninterrompix min qed isegwi. Hemm xnija li mit l-Indja wkoll. Issa hemm ġixnijat. Issa, mela, dan għamel inti biex tmur l-Indja, in-nies jgħidu kif mar l-Indja mill-Palestina. It was very easy. Dak iż-żmien kellek inti żewġ routes tas-silk. Taqbad ġinti tkun ma tittamel mill-Palestina kemm toħroġ għal Damaskus u daqshekk u timxi. Dik kienet jgħaddik ferrovija biex niftiemu, karreġġata kienu jgħidula bil-ġmula u daw l-affarijiet. Kienu jistarqu ħafna nies. Issa, però kienet tkun massaj bil-pulizija Romani. Tifhem? Ma xorta kienu jistarqu. Xorta kienu jistarqu pirati tal-art jgħidulhom. Issa, però inti biex tmur l-Indja it was very, very, very easy. Ħafni zax kien hemm ir-roots tal-kummerċ jgħidulhom. Fimt? Għagħu ma tinti taqbad il-karreġġata u jitasal. Issa, ta' meta bada jasal biex niftew biex min tisegwi fuq mappa jsegwini, mela inti mill-Palestina tlajt Damaskus, Sirja. Mis-Sirja mxejt lejn l-Iraq, Bagdad. Minn Bagdad għaddejt għall-Iran, Afganistan, tummun zilt għal ġol Indja. Issa, hemmhekk Kristu beda jikber jitgħallem mal-Brahmins temmek jgħidulhom, beda jitgħallem il-Hindu scriptures, beda jitgħallem it-tagħlim tal-Budda. U kif nafu li Kristu tgħallem it-tagħlim tal-Budda? Għaliex it-tagħlim ta' Kristu jekk kollok tifliħ huwa purely Buddhist. Eżempju, il-golden ratio li ħalla, l-golden mean, meta qallhom isma' jiena kmandamentu jieħed biss intikom. Tagħmilx dak li ħadd ieħor ma tixtieqx jagħmel lilek. Dik ma vvintaħħix Kristu. Dik ħareġ bija l-Budda 500 sena qabel. U 100 sena qabel il-Budda ħareġ bija Konfuċus. Is-sejn kien hekk kara. Konfuċus kien filosofu Ċiniż. Bin irid ifittex fuqhom. Ħanejdilek eżatti kif kien qala. Mela il-Budda kien għalek whatever is disgraceful to yourself, do not do unto others. Mill-banda l-oħra Konfuċju li jiex 100 sena qabel, sewa ġo China, kien qal do not do to others what you do not want them to do to you. Issa, mela da t-talim jider ċar Kristu li ġabru dal-erf kollu minn naħa tal-Orjent. Issa, meta għalaq 29 sena, emmek ma kellux ħajja aqqas faċli, ġifiri. Peress li ju beda jmur jgħallem dat-tip ta' talim, fej kienet ikun hemm daw il-qassisin jedulhom Brahmin su Vedas li jgħalmu l-Buddizmu tagħhom bdew jarawh trett il-Kristu. U kienu ħaduh qoddim l-emperer tagħhom ta' fejda. U biex jaqtaw ilu tipo biex jikkastigawh tal-li qed jagħmel. U meta mar hemmhekk Kristu lill-emperer qallu isma' qallu inti tadura l-ħażin, qallu inti tadura x-xemx. Kien jadura x-xemx dal biex niftiehmu sewwa. Qallu Alla wieħed universali. Qallu li huwa fuq kollox u ħareġ kollox minnu. Mbagħad hemm kienu ddeċidew li flok joqtluh iwadbuh ġol wilderness fid-deżert biex imbagħad jieħdu ħsibu l-beasts, l-annimali. Ma ġarax hekk imma għax imbagħad minn hemmhekk hu reġa' rritorna lejn Nażaret. So dak il-vacuum void fil-Bibja bejn 12 sena u 30 sena illi ma ssibhom kien Alla jbierek ħadd ma jafx ġara, mela irrid nemmen bniedem jien li wan mhuwiex dokumentat imkien. Kif edna fil-bidu sewwa. Fl-iktar eta prekarja ta' Kristu fej bdem jiskopri s-sessualità tiegħu, jiskopri l-awra fil kont insemmi, vacuum, u mbagħad jgħidlek u Kristu beda l-ministeru tiegħu ta' 30 sena. Dik biss nafu. Issa. F'dak iż-żmien kien hemm komunità tal-Esseni jgħidula. Mirti fittex fuqhom jgħidulhom l-Esseni. Daw kienu komunità ta' xi 4,000 ruħ.
U daw kienu bdew minn 200 sena qabel Kristu sa 68 wara Kristu, għax erduhom ir-Rumani mbagħad faqawlhom kollox. Dan għandna r-remains tagħhom, ġifier min irid kemm jidħol waħda Google jew YouTube u jsib ir-remains ta' dil-komunità li kienet tgħix tal-Esseni fil-Qumran. Issa, ix-seklu l-għadda instabet l-ikbar discover li qatt seħħet għall-Bibja meta sabu d-Dead Sea Scrolls li sabuhom fil-komunità tal-Qumran, sabuhom ġoar. U meta bdew jaqraw daw l-affarijiet, imkien ma kien hemm imniżżel illi ġar dal-avveniment. Illi kien hemm bniedem u mit fuq is-salib u qamm il-mewt imkien. Illi l-istoriċi jaħsbu jerġa' li Kristu kien parti minn din il-komunità. Għalfej, għaliex dawn l-Esseni kienu jgħalmu huma biex tħobb il-proxmu, biex inti ma taqlax, biex inti ma tagħmilx qas kienu jinnegozjaw biex żgur ma jkunx hemm skjavitu. Ġew qas kienu jagħmlu trades biex inti ma jkollokx l-iskjav jaħdmu għalik. Daqshekk kienu daw u kienu jgħalmu wkoll iċ-ċelibat biex tibqa' tipo ġovni. Tifhem? Issa, daw l-affarijiet kollha jindikaw li Kristu seta' għamel xi perjodu wkoll ma daw l-Esseni. Min irid tfittex fuqhom. L-erf Kristu f'daw 18 sena ġabru minn x'imkien billi ma tirrakkontalekx il-Bibja. Jekk inti bniedem. Jien naħseb ma nafx ta' saret ninterrompi. Lek ma jrek. Mhux ġast l-erf akkumula wkoll jien naf skills bħal ikun jaf fuq herbs u affarijiet. Prost, hemmhekk għalhekk li bdejt inti ġbidlek l-affarijiet biex naqadlek il-pakkett kollu. Meta da kien għaddej l-Indja, Persja, daw kellhom tinsiex il-herbal medicine kien ġa teżisti. Anke il-mushrooms. Kollox, da kien jeżisti kollox. Fil-fatt aħna dal-aħħar 30 sena u Malta li sirna konxi tal-herbal medicine u minn fejn ġibnihom dawn affarijiet mill-Indja u mill-East. Fimt? Isna skoprejnihom issa aħna daw Malta. Kollox jiskopru temm. Issa. Mela Kristu f'daw 18 sena, apparti li akkumula l-wisdom tal-Buddha, l-wisdom ta' Confucius, il-wisdoms tal-Esseni, tal-Brahmins, tal-Vedas, tal-Hinduisti li mar jitgħallem, u kif hija loġika li Kristu tal-lem daw l-affarijiet, inti jekk bniedem tħobb il-futbol. Fejn tmur? Ġo grounds tal-futbol. X'toqgħod tara fuq it-television? Futbol. Fej għandek l-interess inti tfittex. Se Kristu kien ġa jgħidilna li kien bniedem għaref u jixtieq iħobbi dat-tagħlim, x'kien ħajfittex da mela awtomatikament? Iktar għarfien. Iktar għarfien fejn inti għandek nies li jgħalmu l-erf tagħhom. Issa. Mela, meta Kristu kien jgħid da tgħallimhom daw it-tip ta' affarijiet ta' fejqan ta' mediċina jisu tabibi biex niftehmu healer. Fil-fatt kienu jsibuh bħala huma ġol Indja bħala Sanissa. Sanissa tfisser the healer. Issa. Meta Kristu ritorna Nazaret, issa għandu 30 sena, u beda jxandar il-ministeru tiegħu, dal-affarijiet u nisbew jarawhom ġubijiet kbar għaliex l-erfu l-mediċina u dawn l-affarijiet li tgħallemu seta' jwettaqhom hemmhekk lin-nies. Għax kien bidem minn dal-aspett qalbu tajba, jekk li kien jara li għandek pain imma jaf li jista' jsolvijulek, kien isolvijulek. Kien tgħallem il-psikoloġija, għalfejn tgħallem il-psikoloġija, għaliex dak il-vers qabel li fejjaq bniedem, illum ġota nafu li jgħidulu aħna placebo effect. Ġifieri jiena inti ħantik eżempju, jekk xi ħadd min qed jarani hemm li jarani xi bniedem wow. Hemm vantaġġ kbir li nfejqu jien. Ma mhux għax jien għandi xi superpower silala. Għaliex il-moħħ tiegħu tant li qed jipenġini b'ċertu stampa ġew moħħu u jagħmilni divin. Illi kif se tħanejdlu missu kważi tilla misniriki. Għalek kważi wkoll ġa xi gift. Issa jekk jiena ngħidlu titemmen li nistan fejqek fi semalla, iwa nemnek. Dak bum, hemmhekk ħadd interaktja dat tip ta' channeling ta' energy jgħidulhom. Issa, daw il-ġurnata aħna ngħidulhom Tao Chi. Li again, daw kollu ma' filosofiji u practices illi kollha ħarġu minn ġol Indja, China, dawk it-tip ta' affarijiet. Daw kollha ltaqa' magħhom Kristu, daw it-tip ta' affarijiet u ta' filosofiji, eċetera. Diffiċli biex twettaq. Ħalma Kristu seta' wkoll iltaqa' wkoll ma' herbs illi kapaċi jwadbuk f'koma. Issa, għalfejn nirreferi f'koma. Mel inti għandek, ħana ġa naqqadlek issa l-frame, mel inti għandek iċ-ċenturjun li huwa follower ta' Kristu. Għax marfuq Pilatu għallu da tassew kien-liben Alla. Ir-rikonoxxija dil-ħaġa. Dak iż-żmien kellek ħafna anke nies mill-Farizej. Illi kienu għalkemm kienu Farizej, imma minn taħt kienu jiffollowjaw il-Kristu. Wieħed minnhom kien Joseph ta' Arimatea, illi da li mar talab il-Pilatu biex jidfen il-body ta' Ġesu.
Mela jifimni, fil-xenarju daħlu daw in-nies issa tal-crucifixion, mela għandek minn ħajitfnu Farizej. Li kien sinjur kbir, kien negozjant kbir. Illi aktar l-istoriċi jaħsbu li kien it-siju ta' Ġesu. Issa. Li umija u da biex jitfnu, ħaġa tal-iskantament 75 libra ta' mirra jgħidlek. Issa, qabel fl-użanza l-udija meta kienu jitfnu bniedem kienu jieħdu 5 pounds biss, 5 libri biss. Da, hemm rakkonti jgħidulek 100 libra u hemm rakkonti jgħidulek 75 libra, jgħamur fil-75 libra. 75 libra tiġi 36 kilo tal-lum. Issa, il-mirra ta' faċi kienet tintuża. Apparti li jgħidu biex jitfnu bija wkoll. Imma kienet tintuża bħala medicine biex tfejjaqlek il-feriti, il-wounds li jkollok. Issa ftit jafu li l-mirra x'inhija l-mirra? L-mirra hija l-alowa, il-pjanta l-alowa. Aħna nafu l-alowa llum kemm tagħmel kemm tfejjek issa. Għalfej Giuseppe ta' Armitea jekk bidem mejjed għandu bżonn joħodlu 100 libra, 36 kilo ta' mediċina biex tfejqhom il-wounds u whatever. Issa il-Pilatu qallu hemm trikk ieħor. Qallu ħa nitfnu fil-qabar tiegħi li ħejjejt għalija. Ħansibilek fil-Bibja ħalli min qed jiddubita li qed ngħid jista' jiftaħ il-Bibja u jiċċekkja ħejlek ta' tuni naqa' paċenzja ħalli Ifhem. Mirakli huma naqa' diffiċli biex isiru. Ifhimni, issa nsibuh il-miraklu bżax aħna. Aħna nsibuhom l-affarijiet ta'. Dal-aħħar reġa' tella li video kien hawn wieħed hawn Malta beda jtawwal is-saqajn. Tabta biex jitawwal li xi ħaġa ma jġibnix lura. Wara dan, Giuseppe, mela min tifittex Ġwanni kapitlu 19, vers 38. Wara dan, Giuseppe min Arimatija li kien dixxiblu ta' Ġesu bil-moħbi għax kien jibża mill-lut ta' kien Farizej. Mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u ġie u ħall ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' morru sabbara tiżen xi 100 libra. Daw din kollha fil-Bibja daw l-affarijiet. Issa, Nikodemu kien bidem welti wkoll għal min tfittex fuqu. Semma dak xi dak. Issa, mela inti għandek, ifhimni, għandek is-soldat li mar jikkonferma lil Pilatu x'kien Pilatu staġeb ifmu l-każ, mela Pilatu marru fuq qalu isma' miet ta' Ġesu wara 3 sigħat. Għallhom x'inhu? Miet wara 3 sigħat. Għall-ċenturjon dar fuq qallu isma' għalhom ikkonferma li vera miet. Ġiet ċenturjon qallu ejwa mejja tiegħek. L-istess ċenturjon li dak kien follower ta' Kristu. Issa l-istess soldat illi l-Ġesu taħ dal-famuż ħall bl-inbidu ratruħu f'daqqa waħda Kristu kif ċorbu jgħidlek u mbagħad miet. X'seta ġara? Li ġara da kien. Hemm min javventura ruħu u jasal jgħidlek illi dak kien miftijem da stejġjat. Jiġifieri kien jaf minn xi xħajgħaddi Ġesu, tant kemm kien jaf li daw in-nies kienu ħolqu a great teamwork. Messin xena li Pilatu kien għanewer tagħha imma. Is-soldat illi xkien Kristu ma jiflaħx iktar fuq is-salib ħajqa fi ta' koma. Ħalli inti xkien rajtu mitluq għalik mit. Sewwa. Ġifieri taħseb li l-lanza ma deffisilux? Issa l-lanza hemm trik fuq għall-lanza tal-onġinu l-lanza. Ħareġ ilma biss. Ħareġ l-ilma. Ħanejdek x'ħareġ ara. Mela. Ġwanni kapitlu 19, vers 34. Hemm kliem li ma jdoqlix. Ħanejdlek għala. Mela fil-qed jirrakkontalek ir-rakkont. F'daqqa waħda jagħmellek enfasi fuq din ħaġa. Mela, talbu mela l-Pilatu biex jiksru l-riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġamejjed ma kisrulux riġlejh, għal min forsi ma jafx kienu jkissru r-riġlejn għaliex bniedem kien imutu fuq is-salib mhux bil-pejn imma bin-nifs. Għax il-peress li ma tiċċaqlaqx u l-pis jaqa' l-isfel, il-pulmun asfissja jgħidula ġiet ta' nifsek tmut f'gat biex niftehmu. Kristu di m'għaddix minna għax tliet sigħat kull ma għamel biss u ma kisrulux saqajh issa. Madana kollu wieħed mis-soldati nifidlu ġembu blanza u minnu fih ħareġ demmu u ilma. Alla jbirek imbagħad jinħassi l-bżonn imma li jikteb di. Dan qiegħed jixdu minn raba għajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna.
Għal għandek tagħmel dal-kumment inti. Għal għandek tenfasizzaħħa dil-biċċa. U jaf li qed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Dal-versek tipo għala għandek f'daqqa waħda tagħmel enfasi fuq il-biċċa tal-lanza, mela li jinnaf li għadda dak kollu xejn ħammexxu. Fimt kollox pratikament il-mewt ta' Ġesu miktuba f'kapitlu wieħed. Imma mbagħad f'daqqa waħda jrid jenfasizzalek li daħlulu l-lanza fih. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh. U x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Issa. Biex temmen gidba. L-istoriċità tagħha dil-ħaġa illi xi ħadd mar daħħallu l-lanza sewwa tajjielu da skont ir-rakkont jiġi tajjielu da ċ-ċenturjun illi kien jemmen f'Ġesu. Tinsix Pilatu miex jara da kollu, Pilatu jgħid fil-palazz tiegħu. Immaġina jiena Pilatu, inti ċ-ċenturjun, jiena bat lilek. Ngħidlek mur ikkonferma li Ġesu mietx. Tiġi lura ejwa miet ta' tiegħu l-Ġużeppi tal-Armitejja ta' jitfnu fil-qabar tiegħu issa. Mela, da jagħtina x'nifmu illi minn da kollu kien hemm naqa' ftehim. Issa. Għala ħadd mitlibra biex titfhem bniedem ta' aloe vera u mirra illi daw kienu jintużaw biex isewwu il-feriti apparti li biex jibbalsmaw bniedem kienu jintużaw ukoll ma bħala medicine. Mediċina li Kristu kien jaf bija żgur mill-Indja. Issa, meta ġiet Marja di Magda il-ħat fil-ħodu, il-kien għadu dlam, sabet il-bandages koll-emmek tijaw, bid-dem u whatever. Inti mitlibra fi għandek bżonnu, jekk mintix ħataħrab xi vjaġġ imkien biex ħarbuk. U inti mintix ħassib mediċina fil-traġit li ħatagħmel u għandek bżonn ħafna biex iddewwi lilek innifsek. Tagħmel sens assi. Inti biex taqbadhom daw l-affarijiet tibda tifhem x'kienet dil-mirra. Inti jorajt jaqralek bniedem u mitlibra mirra miegħu, ma x'kienet il-mirra? Hemmhekk tibda tindaga int. Fimt? Issa, meta bniedem inti da Ġużeppi ta' Armitejja offra li jmuru jitfnu li kien Farizej da tinsiex li skont ir-rakkont Bibliku, il-Farizej kienu kontra Kristu. Imma kien segwaċi jgħidlek bil-moħbi ta' Ġesu. Qabel, taf kemm kienet tiswa biex tieħu idea inti, tax forsi n-nies m'għandhomx idea ta' dil-mirra kemm tiswa. Dija stmata l-mirra mitlibra ikollok tixtrija llum bejn $150,000 u $200,000 ta'. Qed immaġinawx kienet xi ħaġa forsi din nsejt ngħidha. Tid immaġinawx tinnaqa' mirra għamilli kwart mirra 50 cents. Dijek ikollok tixtrija llum inti mitlibra mirra trid bejn $150,000 u $200,000 għala ħadhom fuq dawk il-flus kollha inti fuq bniedem mejjed. Għaddi sostja. Jien meċ ngħidlek x'għandek temmen, please, min qed jarani nitkellem hawn. Ngħidlek jien nemmen l-Alla, kollox nemmen. U min jaqra l-kodba tiegħi li għandi 5, fil-5 li huma kliem Kristu indaħlu ħafna x'naqbel ħafna ma' kliem Kristu. Imma jiena ma nistax li jekk jiena qed nardaw l-affarijiet fittixthom sibthom. Qed ngħidlek isma' xemm, issa mbax tagħmel bijhom minn dawn l-affarijiet, affarik. Jekk inti għalik ma jtuk l-ebda question, mux inti taf, emmenek, ħadd met jgħidlek xej. Taħseb li l-idea tal-ġenna, x'minn hemm bdejt l-idea tal-ġenna, taħseb li kienet konnessa ma' xi stupefaċenti, xi drogi, xi psilocybins. Dik ħan idħollok fija, però ħalli nkun koherenti mal-viewer sewwa. Fejn nafuhom daw l-istejjer li semmejt tal-Indja. Sewwa. Fl-1800s, fl-aħħar tal-1800, kien hemm Russu. Għal min jixti ifittex kien jismu Nikolas Notovic. Min jidħol ifittex jismu Nikolas Notovic. Fl-1887. U da kien mar fil-Himalajas. U kien żar il-Ħemis Monastery li jinsab f'Tibet. Sewwa. Issa. Meta kien jagħt hemmhekk il-lama ta' hemmhekk, għallu isma' għallu aħna għandna l-istorja ta' Ġesu tagħkom. Issa, din l-istorja hija miktuba bil-lingwa tal-Pali. Issa, biex bil-Buddisti jiktbu bil-Pali li għas-sacred language tagħhom, titkun minna l-istorja kellha ma jiktbu ilekx. U da għallu jekk xi darba terġa' tirritorna lura dad-Dalai Lama, għallu kkupjah bil-lingwa tiegħek. U da ir-Russu telaq u sejjer lura wara 7 ijiem biż-żiemel waqgħu kiser siequ. Reġa' rritorna il-Ħemis
monastri. U x'kien kien hemm f'dawk is-sitt ġimgħat biex jirkupra, kiteb il-ktieb u mbagħad The Unknown Life of Jesus. Fejn hemmhekk hu għamel it-translation ta' daw il-kitbiet tal-li Ġesu kien żar l-Indja meta kien 14 sena u 18 sena, u 30 sena, eċetera, eċetera. Issa, meta mar lura da Notovic, minn daqs dawn ismarant kardinal Ruma. Allu isma' allu hemm ġew l-evidenzi ta' u dal-kardinal allu isma' ħantik il-flus. Allu tippubblika xejn, allu le, allu nippubblikah. U ppubblikah mbagħad lejn l-aħħar tal-18th century. Ovvjament bħalma kien mistenni meta inti ħatejt claim hekk, daqajjem kontroversja kbira. dak iż-żmien. Mbagħad dak iż-żmien. Issa x'ġara dak iż-żmien. Il-professuri u li kienu super kredenti bdew imeruh. U x'għamlu daw qabdu u batu kontingent hemmhekk biex jivverifikaw jekk dawx minnu jew le. Issa, meta waslu ħansibilkom l-isem ħalli żgur min qed jara nkun kemm issa nkun qed inżomm l-informazzjoni mhux biased imma kif vera ħarġet. Sewwa, meta kien marru jivverifikaw, kien ħantikom l-isem ta' ħalli ma noqgħodx nivvintax niddejjaq. Max Muller. U da marek għallu isma'lu da vera ġi wieħed Notoviċaw bla bla bla. Id-Dalai Lama x'għamel ta' wisely hu, għallu qatt ma smajt bih ta' tal-bniedem jien. Għallu għandkom xi manuskritti li qed tgħidu din l-istorja, għallu li għallhom kien mawta fit-Tibet. U telaq, ħallih bi kwietu. U marru għallu lu għara, għazbis mort inti t-Tibet, għallu lu għasapar kemm hemm din l-istorja vera. Però mbagħad marru nies oħra, illi kienu spiritual beings, ma marrux mill-aspett ta' militari illi qed intik x'tifhem ilek ħansibulek ħankissirulek. Fimt? U marru nies bħal Swami Abhenananda, li dak kien ambaxxatur għall-Indja. Marru nies bħal Nicholas Roerich, illi da ġie nominat 3 darbiet għan Nobel Prize. Marret Elizabeth Kaspari, li kienet the head of the World Fate tal-Ingliżi. Marret Gloria Gasquet. Dawn kienu nies illi marru u d-Dalai Lama alla maraw il-manuskritti. U ħallihom anke jieħdu ritratti hemm il-famuż ritratti l-lum il-ġurnata tagħhom daw. Ġifieri, meta marru Max Miller u bniedem ieħor biex jivverifikaw mill-aspett ta' ħanarek vera daw mill-aspett politiku, id-Dalai Lama qallhom għallhom m'għandna xejn aħna, mhux vera. Għax kienu jaħdu għamlu. Dalai Lama mhux taqsek ċoċu iblaħ. Kien jaf sa jiġrilu, jaf xamlu fl-Ixandrija, jaf xamlu f'monasteri oħra, għallu dak gideb, għallu mux għallu għadġi dal-bniedem Nicholas Notovic l-tejt, imma mbagħad wara fin-1900s, ġifieri fin-1920s u fin-1938, dan nis marru ġifieri li huma li s'issa toqgħod fuqhom għax qed ngħidlek min huma daw in-nies mhumiex tipo xi bniedem komuni dawk iż-żmien tkun ambaxxatur tal-Indja, tkun 3 darbit Nobel Prize, ġifieri il-kbir tal-Ingilterra tal-spiritual fate tad-dinja. Daw il-kelma tagħhom had value u daw kollha qalu weħra, jnihom daw l-affarijiet u vera dawk l-affarijiet li hemm miktubin fuqu. Issa x'għamlu, provaw iġibuha, dak mhux kotba Indjani biex tipo jtelfulhom il-value tagħhom. Issa. U fil-verità, l-iktar għalla reliġjonijiet li ġejjin antiki għalla minn hemmhekk. Issa, il-Kattoliċiżmu ikkupjat minn fuq daw it-tip ta' reliġjoni ta' qabilhom. Ġifieri, min irid jistudja il-Mitranizmu, ġifieri, Mitra minn kien? Mitra kien bħal Kristu, imma tal-Iranjani. Dak kien hemm min irid ifittex kien hemm profit xi 600 sena qabel Kristu, Zoroaster. Zaratustra, ma xek smajtu xbieħ da. Da Zoroaster kien għaref kbir. U beda jgħallem li jgħamma l-universali, eccetera, eccetera, eccetera. Issa, bħal daw l-images ta' Kristu, nis li jgħamlu l-mirakli, jimxu fuq l-ilma, jitimaw in-nis, kien il-Budda. Il-Budda minn irid jaqra fuq il-Budda. Sewwa, il-Budda magħruf. Illi da kien 500 sena qabel Kristu l-Budda, fejn Kristu mar fejn kien il-Budda n-Nepal, f'daw il-żmien li tinsemmu bejn 12 sena u 30 sena, sew daw l-affarijiet semaħħom u tgħallimhom. Il-Budda jgħidek kien jimxi fuq l-ilma, kien jitma' n-nies, kien jagħmel il-mirakli, jfejjaq. Kif kien jimxi fuq l-ilma, kien jimxi fuq l-ilma? Daw ikunu minn fejn ġabhom daw l-affarijiet. Daw l-affarijiet oriġinaw kollha minn żmien l-Eġittu. L-Eġittu kien hemm l-Alla Horus. L-Eġittu timmorru lek is-4500 sena ilu. L-Alla Horus twieled minn verġni, Osiris.
Dik iwa. Sewa. Issa, mitra, u daw it-tip ta' nisek tikkondensahom kollha flimkien, x'għamlu? Abdu daw is-superpowers ta' daw id-deities li kellhom. U wadbuhom fi bniedem. Fimt? Fej qabel ma kinux għamluhom fi bniedem, wadbuhom ġo bniedem. Issa, jiena nerġa' ngħidlek m'għandi xejn kontra ħadd jew x'jemmen b'dem u ma jemminx. Imma meta inti tibda taqra u tibda tiskopri x'jeżisti għarfien, x'jeżisti knowledge, affarijiet kif setgħu marru, eċetera, eċetera. Wieħed jistaqsi eżempju. Aħna għandna l-famuż 666. In-number tax-xitan. Mela, x'kien il-666? Jekk bniedem jiftaħ Revelation, il-kitab tal-Apokalissi, kapitlu 13, vers 17 sa 18, issib dal-vers. Biex ħadd ma jkun jista' jixtri jew ibih jekk ma jkollux fuq il-marka tal-isem il-bima jew tan-numru ta' isimha. Hawn qiegħed l-erf. Min għandu moħħu ħajobsor x'inhu n-numru tal-bima. Għax numru ta' bniedem hu u n-numru tagħha hu 666. U minn hemm mbagħad għadna l-Alla u l-kulħadd biex l-isem tax-xitan u whatever. Dak kien. Fi żmien is-60s, bejn il-50s u l-80s wara Kristu, kien hemm Caesar Neron. Da kien magħruf għal kattiveri u l-atroċitajiet li kien jagħmel. U dak l-ewwel wieħed li bda jippersegwita l-Kristjani. Persekuzzjoni ġifieri bħalma kien San Pawl. Tal-bliħ, sammurulek fuq San Pawl. Mela, da Caesar Neron meta kienu jgħaddu l-messaġġi l-xuxin, in-nies, sewwa bejniethom, kienu jagħmlu encryption jgħidula. Għax in-numri meta sarrafhom jiġu letters. Allura biex ikun qed jirreferu għal Caesar Neron, ħallihekk jaqbadhom l-għadu, ma jaqtluhomx ma jafux ġust qed jaraw 666. 666 kien taqliba inti għal daw it-tip ta' encryption, tiġi qed jirreferu għal Caesar Neron. U għalhekk jgħidlek huwa ċar kristall daw l-affarijiet fejn jgħidlek da l-kumment tara. Hawn qiegħed l-erf min għandu moħħ. Ħajobsor x'inhu n-numru tal-bima. Għax numru ta' bniedem hu qed jirreferu ġifieri li huwa bniedem mhux kif ħawduha wara x-xitan u mhux xitan. U n-numru tagħha 666. Daw kienu jgħaddu daw it-tip ta' encrypted codes il xuxin biex jaqbduhom l-ispiji ta' kontrihom jew l-għadu ma jifhmux din għal min qed jirreferu, dak kull ma kienu jkunu 666. Kienet tkun numeroloġija jgħidula. Issa mbagħad bħal kif kulħadd babas naqla u babas naqla hemm l-aspett dark qabdu l li kienu daw saraw is-simbolu mbagħad tax-xitan. U whatever. Issa. Int semmejt li San Pawl. Mela. Jekk jien allum ngħid nkun għaddej fi triq u mara ngħidilha dak int m'għandekx dritt titkellem, mint x'tgħiduli? Xenophobic, misogynist, sessist, tuni titles kollha. Mela. Ħa naraw San Pawl x'qal fuq il-mara. Trid. Issa. In-nisa mela min irid jaqra ħalli ma taħsbux illi nkun qiegħed nivvinta. L-ewwel Korintin kapitlu 11 jekk taqraw minn vers 1 sa 16 hemm vera affarijiet sbieħ fuq in-nisa. Infaħħarkom għax tiftakru dejjem fija u żommu tradizzjonijiet li ngħaddejtilkom. Irridkom tkunu tafu li r-ras ta' kull raġel huwa Kristu. U ras il-mara huwa r-raġel. U ras Kristu huwa Alla. Kull raġel li jitlob jew jipprofetizza b'rasu mottija jagħmel għajb lil rasu. Kull mara li titlob jew tipprofetizza b'rasha mikxufa tagħmel għajb lil rasa. L-istess bħalli kieku kellha xara maqtuħ. U jibqa' nieżel jagħti daw it-tip ta' dettalji issa. Ikompli 1 Korintin kap 14 minn 34 sa 40 għarax qalilkom in-nisa San Pawl. Bħalma jsir fil-Knisja kollha tal-qaddisin, in-nisa għandhom iżommu skiet fil-laqa ma għandhomx permess jitkellmu, imma joqogħdu suġġetti bħalma tgħid ukoll il-liġi. Jekk ikun iridu jitalmu xi ħaġa, in-nisa jistaqsu li żwieġhom id-dar. Ma jixraqx li mara titkellem fil-ġemgħa tal-Knisja.
Jaqgħu minn għandkom ħarġet il-kelma ta' Alla, jew għandkom biss waslet, qed jirreferi għan-nisa. Jekk xi ħadd jaħseb li hu profeta għan-nisa, jew bniedem b'xi doni spiritwali, kunu għafu li dan li ktibtilkom u preċett mill-mulej, għallet jgħidu da diskorsi. Jekk ma jagħtix każ ta' dan, tagħtux kasu intom. Mela ħuti, fitxu li tipprofetizzaw, iżda żommux lil min jitkellem bl-ilsna għan-nisa, ħajsir kollox kif imur u bl-ordni. Dak San Pawl. U fil-verità kien diġà hemm xi mara tipprietka. Issa. Il-Madalena. Wara San Pawl ġi ċampjon ieħor tal-Knisja, illi kien Sant Tumas ta' Aquino, illi da huwa wieħed mill-akbar teoloġi li qatrat il-Knisja, wieħed mill-contenders jekk għandhom 4 jolly cards, da wieħed minnhom. Le biex jifhmu s-saħħa tiegħu ġifier, mhux biex da. Issa, ħalli ngħidlek eżattament da kif kien jara l-mara. Mela Tumas ta' Aquino sewwa għal min irid ifittex, da kien għandu kodba bħal summa teoloġika. Da taf kif kien jara l-mara? Il-mara tiegħu iddeskrivija bħala sperma ta' raġel went wrong. Nof sperma kien jaraħħa. Kien jgħidilhom isma' kif qal Aristotli bejwetu ieħor illi suppost l-sperma kellha tiġi raġel. Imma fil-proċess ġaċi malfunction u allura ħarġet mara. U waħda mir-raġunijiet ta' x'jista' jkun illi mar malfunction fl-isperma jew għax ikun xi riħ isfel qawwi. Daw wieħed mit-champions magħruf għall-erf kbir tal-Kristjaneżmu, ġifieri da mhux insemmilek ir-riki. Da Sant Tumas ta' Aquino, ġifieri no joke. Mhux qed jaġen il-ħobs da, ġifieri. La ma kienx bħalek jaġen il-ħobs. Jew bħali qabad xi ġebla bidu. Da Sant Tumas ta' Aquino qed ngħidu. Da l-mara għalih kienet sperma kif ħalma żax kelma ħażina. Naħseb qed jifhimni. Kelma sperma difettuża, imnejka. U toħroġ mara allura hekk. Issa. U mbagħad kellhom king ieħor fil-Knisja. Għandhom ħafna. Issa. Da kien Agostin ta' Hippo. Santu Wistin biex niftehmu ta' Hippo. Santu Wistin. Illi da kien bejn it-3 u r-4 seklu wara Ġesu. Meta kien għadu żgħir teenager kien bisexual. Aktar x'fimt. Imma mbagħad da f'daqqa waħda daħħa setta la sinistra kontra s-sess. Kontra s-sess għal Alla. Fil-fatt mill-iskolari meqjus bħala misoġinist u San Pawl. Inti immaġin għandek li San Pawl. Ma jafx keċtuhom wej daw l-affarijiet. Illi da l-mara Alla intu qotem qalbi inti minn tħadd. Ma kienx jaħmelhom in-nies. Jien mhux ħanejdlek x'kien jagħmel, imma dax kiteb u qed ngħidlek jien xtab bħala preċett li ġej minn Alla u qal minn ma jagħtix każ dal-kliem tagħtux kasu. Issa, aħna llum il-ġurnata ngħidu għax il-mara tgħix ġod soċjetà u dinja maskilista. L-origins ta' li l-mara spiċċat tajba bis-sassess u biex trabbi tfal. Il-bqija m'għandekx dinjita ta' xejn iktar. Intu qod iddaru ħalli r-raġel imur barra, daw it-tip ta' ideoloġiji jisibu l-eruq tagħhom minn għallem dak it-tip ta' tagħlim. Ġifieri meta għandek soċjetà patriarkali li r-raġel fuq għax ras il-mara huwa r-raġel għalilkom, l-origins ġejjin minn 2000 sena ta' jkissru l-ispirtu tal-mara. L-mara mhix xejn ħadd. Għal kontrarju, kif kien maru f'Kristu, li Kristu kien iħobb in-nisa jerġa'. Għala kien iħobbhom in-nisa Kristu. Meta kien hemm il-prostituta u l-irġiel kollha daru fuqha, ħelisa, salva. Marja di Magda, li għandha Vanġelu wkoll imma xi raġuni l-Knisja għażlet dawk l-4 biss. By the way, raġuni minnhom għalfejn il-Knisja għażlet 4 Vanġeli. Ta' fala inti. Dik ispirazzjoni kbira minn Alla. Għalu għaxirjiħa ta' 4, North, South, East, West. Temnu għom daw l-affarijiet intom. Intom temnu għom li daw kunu raġunijiet li għatu. Anki hu Madalena kien kiteb. Issa. Xismu? U Ġesu kellu ħudu ta' demmu l-laħam.
U da, nirti fit-tixa, ħantik id-dettalji. Mela, ħantik id-dettalji. James settejt. Mela. Mark kapitlu 6, vers 2 sa 5 aqra sa fejn trid. Imma ħammur lek għal punt ħalli ma ntawlux. U telaq minn hemm u mar lej pajjiżu, u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt, daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li samaħ bdew jistaġbu jgħidu nejn kisbu dan kollu. Dat nirreferi meta Kristu wasal mill-Indja ta' 30 sena u beda jgħallem. U x'inhu dan l-irf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh għall-mirakli. Dan mhuwiex il-Mastrudaxxa bin Marija u Ġakbu Ġose u Ġuda u Xmun u ħutu l-bniet mhumiex hawn magħna u huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Ġifieri biss Ġesu kienu seba' taħwa, skont dar-rakkont. Għax hu jużalek il-kelma fil-plural bniet mhux oħtu, mela kienu tnejn żgur. Ġesu 3 u l-4 l-oħra rġiel. Kienu 7. Issa. Ħu Ġesu tad-demmu l-laħam li kien Ġakbu, dak kienu jsibuh bħala Ġakbu l-Ġust. U it-titles ma kienx ta' xejn Ġakbu l-Ġust. Kienu jsibuh bħala Ġakbu l-Ġust għaliex kien bniedem pajjiż ħafna tajjeb ħafna twajjeb, tant kien twajjeb li hemm mejdut li tant kien joqgħod kubteħ jitlob li l-kubteħ tellagħhom bil-kallijiet. Tant kien joqgħod kubteħ jitlob fit-tempju. Dan huwa l-istess Ġakbu l-Ġust illi San Pawl fl-ittri tal-Galatin u fil-Korinti kien kollu jattakkah. Għaliex Ġakbu l-Ġust kien jgħallem illi jisma' it-tajjeb tittamlu bl-opri ta' jdejk, ġifieri bix-xogħol li tagħmel. How you live. Is-salvazzjoni trid ta' hekk. Mentri Pawlu kien jgħallem bil-fidi. Għalhekk jgħidulek il-Pawlu huwa missier il-fidi. U kien hemm dal-konflitt bejniethom għaliex San Pawl lil Gentiles kien irid jgħallimhom milli jisma' ġast kollok fidi fallaw is-salva, imma mbagħad tista' toppressa l min trid. Sewwa, għax huma is-soċjetà kienet maqsuma f'sinjur u fqir. Għadak kien jagħtilok li l-fqir jiġi mistriti ċorta x'inti ġast għandi fidi falla u ngħix kif irrid. Mentri Ġakbu l-Ġust kien jgħallem il-vera tagħlim ta' Kristu. Kien jgħidlu le mhux billi għandek il-fidi hija trid tgħix vera tajjeb inti. U San Pawl għandekun kien waqgħu it-taraċ u taħxi xabba. Issa ngħidlek issa x'għamlulu l-Ġakbu l-Ġust. Il-ħu Ġesu da qed ngħidu. X'għamlulu? Qatluh. Ma qatluh. Wadbuh mit-tempju għal isfel, baqa' ħaj miskin wara dik il-waqa u ħaġruh bil-ġebel. Għarajt. U kellu sem fi għandekum, Pawlu. Ifimni, storik, jek darba li jmiss, najdlek eżatti betu juħor xteta ġara, imma ħalli ma nizvijax ħafna minn fuq Ġesu għal ħalli ma nħawax imma fuq San Pawl hemm xi tgħid, dan fuq qed ngħidlek Ġessika ma minnuna ekka. San Pawl għalhom m'hemmx għalfejn tagħmlu circumcision, tistgħu tiklu majjal. Appuntu, għax San Pawl kien jgħallem ibqa' mhix ħajtek fotti u għamel li trid. Ġast iddikjara temmen falla, fidi. Fatt il-Knisja x'għamlet li San Pawl tellet għax iktar easy way out, mhux tfidi, u iktar easy iġġib il-follower hekk, ara Ġakbu l-Ġust qed idik x'tagħmel le hija tittobdi inti u tittimxi kif suppost. It-vera tagħlim ta' Kristu kienet iħadnu Ġakbu l-Ġust. Fil-verità, u kien close tiegħu. Kien ħuħ ta' demmu l-laħam. Immaġina, issa, mela, da biex inkunu qed nagħtu naqa' storja biex biem jekk irid ifittex dawn l-affarijiet. Meċ nivvintom minn żniedi, meċ ngħidu ħmerijiet, ma ħad nibda trip, ma għandi xejn kontra x'jemmen bniedem, xejn minn da. Dawn huma affarijiet li issibhom hawn. Kull ma trid tagħmel imma tittiftaħ din l-imbirka Bibja. Waqra. That's all. Aqra, ħalli tiskoprihom dawn l-affarijiet. Daw fil-Bibja din dawn l-affarijiet li insemmina. Issa. Meta kitbu il-messaġġi ta' Kristu, dawk huma affarijiet sbieħ ħafna, għax il-kliem tiegħu huwa tajjeb. So jekk bniedem jipprattika il-kliem tiegħu, ġifieri, meta qallek isma' jekk min dik daqqa fuq wiċċek, ħares in-naħa l-oħra, dik mhux kif għalmuha. Ġifieri. Inti daqqa ta' ponnaw, ngħidlek ej, żomm, wara issa, tieli hawn, dak kienet jirreferi Kristu. Isma' jekk dal-bnidem ħajtik lawċ, dawwar it-triq, dawwar wiċċek in-naħa l-oħra. Dik hekk tfisser.
Mux kif bambina għawa. Mela u xieħat fid-dinja ġiħalla l-em fis-sema ta' ħajtik daqqa ta' ponu tajdlu, rajdew, Kristu għalli, għalli t-tili, issa tal-imis ta' għara għalli. Taref li ju għallek isma siħbi tara lawċ minn dinnaħa tak daqqa il-xol bniedem whatever għetitik bil-ħarta fuq wiċċek. Dawar wiċċek il-naħla għaraw tlaq bil-kwit sabiħ. So it-tallim ta' Kristu fl-istat pur tiegħu qabel ma bdew babsuħ, sabiħ ħafna. Dak huwa klim illi għalmu Zoroaster qablu 600 sena qablu, għalmu Konfuċus Ċiniż, għalmu l-Budda, u għalmu ħafna nies oħrajn. Bħalma wara Kristu għalmu ħafna nies oħrajn. Fil-verità, fehmni, kif beda jisu għat kollox, fimt Ġesu? Li ġara Kristu, il-vantaġġ li kellu x'kien għalfejn kiber il-personaġġ ta' Kristu. Għaliex dirgħu minn Catholic dak iż-żmien, għamli tar-reliġjon tal-pajjiż, ġifieri x'ġara. Peress li Ruma bdiet taqa' sewwa. U bdiet kulħadd jagħti bejniethom minn ħajju Ġerusalemm min irid jirbaħ min irid jirbaħ law. U l-imperu beda jixrinkja. X'għamlu? Għamlu l-Konċilju ta' Niċea min irid ifittex fit-326. U Konstantin, il-imbadda saret 13 l-apostlu, by the way. Saret 13 l-apostlu da. Da għallom, ismara ħanaddija bi prefett il-liġi tal-reliġjon Rumana hija il-reliġjon Kattolika. Għalhekk jidru għaddi Roman Catholic Church, minn hemm ġejja l-oriġins tagħha. Issa, mela, hemmhekk ħadet is-saħħa f'daqqa waħda inti tinsiex da mhux kien mallem Ruma biss, kull fejn kien hemm l-Imperu Ruman jokkupa, l-Imperu Ruman kważi baqa' sejsa ċ-Ċajna. Inti dil-liġi tal-pajjiż issa f'daqqa waħdin saritlek il-Kattoliċiżmu. Hemm ħaspinta kbira il-Kattoliċiżmu. Fimt? U għallek u hemmhekk badna nniżla d-Dark Ages. True story. True story daw l-affarijiet. Issa, meta inti għandek il-gvern qed jaqbad ir-reliġjon tiegħek u jagħmel lilek l-liġi tal-istat, mhux ovvja jikber ix-xogħol hija. Ara kieku l-istorja kif kienet tkun mibdu l-iktar. Kieku ma inti biss sewwa. Huwa fatt illi San Tomas kien mar l-Indja ukoll u bena l-ewwel knisja tiegħu hemmhekk ta' Ġesu. Issa, apokrafi u Vanġeli oħra bej 50 u 60 oħra. Biss hemm il-Vanġelu ta' Marja di Magda li kienet il-girlfriend ta' Ġesu. Hemm eżempju instab is-seklu ieħor, hemm Vanġelu ta' Ġuda. Fejn Ġuda jagħti description ta' Ġesu totalment differenti minn dawn l-erba'. X'jgħid eżempju? Il-Vanġelu ta' Ġuda jgħid, l-eżempju Ġesu kien bniedem kellu ħafna dark humor. Eżempju, biex tifhmuni ġifieri kien ikun eżempju mad-dixxiepli, saqsuh jwiġewhom il-ħanina kemm intom ignoranti. Dak it-tip kien jiċċajta, kien jħobb ħafna l-univers, kien ħin kollu qed jispjegalhom is-sigriti tal-univers. Fimt? U kien close ħafna ma' Ġuda li fil-fatt il-Ġuda jgħidlek li kien anke qallu bil-pjan li għandu. Di tal-resurrection kien parti mill-pjan Ġuda. Fil-fatt hemm min isaqsi għalfej fl-aħħar ċena meta jgħidu minn ħaj jitradik. U jgħidlu ngħidulkom is-sewwa dak li tiddaħħal idu miegħi fid-dix l-għela jitradini. Kien jaf se jiġri. Kienet pjanata. Tifhimni għalhekk qedlek l-ewwel hekk taqqat inti il-Ġuda l-Iskarjota li penġuh fil-ħażin ukoll. Il-Marja di Magdala illi di ġabuha bħala mara posseduta b'7 ixjaten illi by the way meta mara f'dak iż-żmien ikollha status mhux Marja ta' Riki, Marja ta' Sajan, Marja di Magda, dik ifisser li she was somebody and she was a wealthy person. Għax kapaċi tfendi għar-rasa hi. So ma kienx kif penġewa prostituta. Insija. Issa. U kienet ma kienx minn lok. Fil-fatt jgħidlek li Kristu kien l-iktar li kien iħobb li anke kien ibusa fuq xuffita. Qed tifhimni xi ngħidlek issa. Mela inti għandek daw il-Vanġeli ta' Magda, ta' San Tomas, ta' Ġuda li penġu totalment Ġesu differenti. Bħala bniedem, Vanġeli li għanna fil-Bibja għanna fuq Ġesu bħala bniedem, Alla jbierek warbu kollox ma jgħidulek xejn il-għala. Għaliex inti immaġinajku fuq Ġesu sewwa. Fil-rakkont jgħidek u Ġesu waqaf għax kien għajjin, ħaxawer, għamil toilet, u mbagħad straħnaqa. Inti tliftilu s-superman tiegħu li jimxi fuq l-ilma. Ġesu dejjem għaddej gas dawn. Fimt? Huma neżżawh minn bniedem mill-aspett uman. U tellawh bħala super being. Imma Ġesu, jekk kien jitreveli dak it-traveling kollu, saħħ kienu jġoħ bħal kulħadd.
Araq kien joħroġlu bħal kulħadd. Kien kultant mur wara ċintu jagħmel il-bżonnijiet tiegħu bħal kulħadd. Jekk pereżempju xi ħadd jirfsu naħseb kien jgħidlu jwarem li l-irfis tax ma rfisx fuq ommok. Bħal ma jagħmel kull bniem ieħor. Imma ħadaw l-affarijiet m'għandniex aċċess għalihom sabiħ għax xi ħadd iddeċieda illi fuq Ġesu bħala figura bħala bniedem u kif kien bħala bniedem illi huwa fl-interess ta' kulħadd. M'għandnax informazzjoni ta' xejn. U mbagħad l-informazzjoni li għandna minn dalet insemmi nuħanqod fuq dak. Taħseb li dak il-li żar ta' Turin. Reali dak jew fake. Fimni, dak kull min jidħol naqa' kemm Google ifittex. Kulħadd jaf li mhuwiex minnu. Qed tifhem. Ġifieri mhuwiex illu żar ta' Kristu vera. Kulħadd jaf li hija forge u kien sar sekli sħaħ wara Kristu, qed tifhem. Dawk ikunu affarijiet tifhimha huma parti mill-marketing. Qed tifhem. Imma taħseb li kien xi ħadd imsallab? Le, inti biex toħloq kopja issegwi l-istorja ta' Kristu sewa u toħloqha. Tifhem biex tagħmel forġi jgħidula forgery, aw kodba forgery ta' parsi oriġinali ma jkun oriġinali xejn. Jien taf xi jdaħħaqni, pereżempju jgħidu għax il-kalċi ta' Kristu għandu l-poteri. U l-lanza ta' Longino għandha l-poteri. Dan m'għandux. Eżempju, fuq Longino jgħidu dak is-soldat li mar idaħħal il-lanza f'Ġesu. Kien għami u x'kien waqal l-ilma ta' Ġesu minn ġo ġismu ġiara. Alla jbirek dan nies. Naqastreċjata. Apparti, m'hemm ħadd f'dak iż-żmien li kitibhom Madonna daqsdaw mirakli. Dar kemm kienu jseħħu mirakli m'hemm mhux ġok ta'. Inti tqis f'dak żmien qasir. U jgħidlek eżempju meta Kristus salla ċart il-purtira minn nofs ċenturjon u saħansitra kien hemm nies qamu mill-loqbra mal-madwar u deru l-ħafna. U t-terremot. Min huma dan nies li qamu? Eżempju Lazzru, għajmu Alla, għajmu Ġesu. Reġamiet Lazzru, għax ħadd tisaqsija. Jekk għajmek Alla minn bejn l-imwiet. Hello, fejjat. Lele, jikdu nisimgħu ta' d-daħk. Imma jekk inti ġi Alla ta' kisseta wara 4 ijiem u lilek għajmek, ir-revivjak. Issa daħħal xi ċita. Issa xiex issa. Issa sar minnu Lazzru. Ħadd ma mar għandu jkellmu, possibbli Lazzru li għajmu Alla ma kitibx Vanġelu u possibbli ma kitib jekk ma kienx jaf jikteb li Lazzru, by the way, kien ħu Marja di Magda, il-girlfriend ta' Ġesu. So Marja di Magda kitbet Vanġelu, ġifri Vanġelu attribut lila, u Lazzru le. Ġifri tant hemm affarijiet illi doesn't round up. Illi tintenna l-istorja fem. Tintenna inti jifimni, inti biex tkun storiku, bidem storiku, kif qedlek fil-bidu, tissib l-affarijiet, jew tissib arkeoloġija li dak li qed tgħid jagħmel evidenza għalih, inkella tissib dokumenti ta' dak iż-żmien. 100 sena wara qalbi. Titngħidlek xi miktub qabel jibda kull Vanġelu, ħajlek xi miktub ara. Da, titielek bli marfa. Sewa. Mela, iħob nikwota l-San Mark jiena, għaliex San Mark huwa l-iktar Vanġelu li nkiteb rib wara l-mew ta' Kristu, ġifieri 60 sena wara Kristu. Issa. San Mark, qabel ħatibda taqrah, hawnhekk jagħmellek in-nota tiegħu min irid jarah. Sewa. Issa. U jgħidlek hekk karada. Skont it-tradizzjoni antika San Mark li kien l-interpretu ta' Pietru kiteb bil-Grik inverted commas u mbagħad jgħidlek inverted commas. Kull ma ftakar li jagħmel u qal il-mulej. U jerġa' jagħlaq l-inverted commas. Jiġifieri kiteb wara l-mew tal-Apostlu bejn is-sena 65 u 70 wara Kristu. Kien ilhom 65. Issa dan qed jagħmilek ċara minn qaleb il-Bibja hawnhekk sewwa, qed jagħmilek inverted commas. Kull ma jiftakar li għaddewlu Pietru, Ċikku, Peppi. Qed jafżak, qed ikun min irid jifhem qed ikun intelligenti biżejjed minn għamel traduzzjoni, qed jgħidlek isma' da tieħdux kollu litterali sabiħ, għax dan 70 sena wara li mit Kristu x'qal li qed jaħseb dak u ieħor. Logħba tat-telefon. Il-logħba tat-telefon biex niftehmu qed jgħidlek dik qiegħda fil-Bibja. Issa din nerġa' ħonqod nenfasizzaw every now and then. Dan m'għedx ngħidu jien biex ngħajjar lil xi ħadd jew biex inwaqqaf idi mhux dak l-iskop. Jien nemmen ħafna falla, ħafna. Ġifieri min isegwini fuq Facebook jew jaqra l-kodba tiegħi nitkellem ħafna fuq Universal Consciousness. Ġifieri hemm konxjenza waħda sejħi Alla sejħa li trid u minnu ħareġ kollox. Imma
dawn l-affarijiet meta bnedem jibdew għadhom verbatim u mbagħad il-problema tiġi hemm ta' reliġjuż jieħu l-istend u l-pożizzjoni ta' Alla ħajbda jġudika l-ħadd ieħor hemm jagħmel ħerba. Eżempju, min ħareġ fuq l-omosessualità? Mhux Ġesu. Le. Ġesu qatt ma tkellem fuq sessualità, l-unika darba anzi jitkellem fuq is-sessualità li prostituta ħelisa. Ma kellux problema li ħelisa Alla m'għandux tnub sieħbi. Imma jiżbaljax. Imma kienu daw li ġew warajh, fosthom l-Apostlu Pawlu. Issa Pawlu inti meta qrajt għad kif qrajtlek dik tan-nisa kif iħares lejn in-nisa int. Kemm ħadd iħwejt il-dal-bniedem meta qed jieħodha kontra l-omosessuali? Issa jindaw l-affarijiet ngħidha għax mhijiex fair imsieken. Hawn nies ibatu, jien naf daw l-affarijiet għax għaddejt minnhom. Mhux ovvja. Hawn nies ibatu għaliex jgħidulhom ismek dnub, hekk ħażin. Bħalissa kien hawn ħafna awareness eżempju. Fil-verità ħadd m'għandu dritt isofri. Bħalissa kien hawn ħafna awareness ħabba s-suwiċidju. Sewwa, is-suwiċidju huwa meqjus għal sa ftit żminilu kien meqjus bħala dnub, ruħek tinħaraq għal dejjem fl-infern, eċetera, eċetera, eċetera. Il-familjari tagħhom daw sewwa, imsieken, għax imsieken tgħidilhom, x'jiġifieri tgħidilhom hekk. Mela inti bniedem, inti meta bniedem jasal għal final decision, inti l-ewwel ikun ġej bil-djar, ġifieri, jien niftakar meta eżempju kont għaddejt mill-ansjetà tiegħi. Meta ħakmitni l-ansjetà jien kont bniedem filli daħkan, filli niċċajta, kuraġġuż, tarawni outspoken, ma nibżax ngħidha kelma, eċetera, eċetera. F'daqqa waħda, f'temp ta' ġimagħtejn tlieta bdejt jisu nara kollox ikraħ, in-nies dejquni, kollox nara bla sens, inħossni lonely waħdi, kollox bitqil ma ndebit nagħmel xejn, sakemm f'daqqa waħda jisni ġejt ippossedut. Jisu daħarrik ieħor ġo fija u negattività biss dal-bniedem. Klif naħseb affarijiet koroħ, affarijiet ħżiena. Li dak it-tip, eżempju, floli mammur ġaxin tara naqbes għal isfel. Ħabel ma nżommux fidi ġaxin tara nitgħallaq bih. Sikkina ma naqbadix bidi ġaxin tara nagħmel xi ħaġa. Daf daqqa waħda jekk xi ħadd jgħid temmen billi tiġi possedut, ngħidlek użgur li nemmen. Meta taħkmu l-ansjetà bniedem miskin jew id-depressjoni. Għax filli tkun bniedem filli tqastara tilek innifsek hekk switch f'sekonda, tiġi bniedem ieħor, tiġi literalment possedut. Issa, meta jiena dħalt f'dil biċċa, unut li kont ħanoqgħod nitlob u mura kelli bżonn immur għand il-psychologist, il-psikjatri, il-għala. Għaliex jekk inti nqatalek id-dawl, min iċċempel, il-tabib, mhux electrician. Jekk il-karozza tiegħek kollha ħsara min iċċempel, il-tal-ilma, mhux mekkanik. Issa l-affarijiet tal-moħħ titmur għand bniedem li jifhem fil-moħħ. U min jifhem fil-moħħ, il-psychologist u l-psikjatra. Issa, u daw jibdew jiggwidawk inċinu jiġrilek. U jibdew jgħidulek l-origins ta' minn fejn inti dil-ansjetà ġejja tiegħek. Sakemm naqa tibda tifhem x'inhu jiġri miegħek innifsek. Però mbagħad unut li jtik il-pirmla, il-psikjatra, jekk jgħidlek ukoll mal-pirm li isma' il-lifestyle tiegħek sieħbi. Tbiddil issa wkoll. L-alkohol tittaqtaw, drogi tittaqtaħħom, l-energy drinks tittaqtaħħom, kafe u tejji tittaqtaħħom, nies negattivi minn ħajtek tittaqtaħħom, social media tittaqtaħħa għax negattiva. Tibda tagħmel l-exercise, ħalli titħossok healthy, tibda tikol ikel healthy, tixrob ħafna ilma. Issa hekk inti tażel biss minn da kollu, tibla l-pirm lax minn għalik ħajaddilek imma tibqa' bl-istess lifestyle. Tiġix tgħid wara 3 snin, jimboston jieħu l-pirm ma jiswew xejn ma jgħaddilix. Issa, fejn tidħol ir-reliġjon u l-ispiritualità ħobb inqabbilhom ma l-istess ħaġa jiena. Ġifieri, sakemm il-bniedem għadu ma belax il-ħajt, ma faqqax biex jiskopri l-nifsu. Sewwa, ħajkun għadu għaddej dik il-lifestyle ta' aljenat ħin kollu bl-alkohol, aljenat ħin kollu bil-feel-good factors u bla bla bla. Imma huwa meta bniedem sfortunatament jaħbat il-ħajt u jiġi kważi f'dak il-punt ta' bejn jgħix jew le li tibda tqum l-ispiritualità tal-bniedem li dik Kristu kien sejħilha l-metanoja meta qallu San Pietru. Allu xirrit nagħmel biex tipo nkun bniedem nidħol fis-sal ta' smewwiet. Allu inti qabel ma terġa' tmut u titwieled mill-ġdid. Mhux tix ħad tidħol. U qallu xi ġifier qabel ma nista' nerġa' nidħol ġo ommi. Ta' ignorant li kien ieħor. Għax ma nafx dal-erf tagħhom li kien ikollhom. Ġifieri tifisser ġifieri jekk inti ma tibdilx ħajtek kompletament, min ħad tidħol qatt fis-salta ta' smewwiet. Issa s-salta ta' smewwiet x'inhija? Ħafna nies di jimmiżinterpretawha. Ġifieri. Kienu jaħsbu li peress li Kristu kien jgħidilhom isma' is-salta ta' smewwiet ta' ġewwa nofskom. Kienu jaħsbu qed jirreferi għalih.
għax John of Sinnis li kien totalment kunċett żbaljat. Li kienet jgħid għajk ma tkunux bħat tfal ma tidħlu qatt fis-salta ta' smewwiet. Is-salta ta' smewwiet x'inhi? Fit-talba jgħidlek kif inhu fis-semek ikun fuq l-art. As above so below, dak li hemm barra hemm ġewwa. Mikro, makro, dak li hemm fiċ-ċokon huwa fil-kobor. So, ejja ngħidu li l-univers kollu huwa Alla. Kollu. Sewa, jek taqbad inti meta sploda l-Big Bang u ħarġet ir-radjazzjoni, bdew jiffurmaw l-ewwel pjaneti, l-ewwel xmux, bdew ikun hemm l-ewwel supernovas jerġgħu joħolqu nebulas, eċetera, eċetera, dak huwa Alla kollu komplut. Issa, int bħala bniedem li niswa f'da kollu. F'dal-kobor kollu. Mela, jekk aħna ħriġna minn ġodda l-univers mal-Big Bang, nsejħulu Alla, God consciousness sejħa li trid, mela aħna parti minn dan Alla x'ħriġna minnu. Mhux hekk? Bħal meta aħna parti mid-dinja illa għax ħriġna minn ġod-dinja. Sewwa, issa. Biex bidem jifhimna ħanġib dal-eżempju, immaġina ġismi issa. Għax bil-kobor inkella għandna ċaqbad kaptu bniedem, immaġina ġismi kollu u Alla. Sewwa. Għaw għandi kilwajn, il-kidni. Issa l-kidni immaġina ħa bniedem wieħed. Kidni l-oħra bniedem ieħor, das-suba bniedem ieħor, das-suba hawnhekk bniedem ieħor, eċetera, eċetera. Il-kidni waħida tista' tħossha bħala persuna indipendenti. U tgħidlek mhux dil-ħajja u biss fil-kidni. Fimt? Li ma tafx il-kidni li qed teżisti to start with għax hija parti minn proċess ta' ġisem sħiħ. Waħida she can't live. Bas biss kollha funzjoni l-kidni waħida. Imma l-kidni tidħol in place u tagħmel sens fi ġismi għaliex hija parti integrali minn dal-human body komplut. Issa kull bniedem li hawn fid-dinja u xinu t-twemmin tijaw, reliġjon tijaw, whatever, huwa a tiny part from this grandier, minn dal il-God consciousness, tinsejħulu, Alla. So, kull bniedem, jekk jifhem dal-basic li tinfihem, illi kull ħaġa law kull bniedem huwa segment żgħir li kollha maqudin flimkien jiffurmaw l-Alla, kieku inti ma tibqax tajarni li biex imur naqbes minn ħadding li. Jien najar lilek biex timur taqbes minn fuq il-Himalajas. Lilek noffendik għax għandek il-kulur aħmar. U mbagħad inti toffendini għax għandek il-kulur blu. Imma l-bniedem peress li ma jafx tielu nnifsu għax bir-reliġjon ma ssirx taftilek innifsek, imma ssir taftilek innifsek meta tmissil qiegħ bl-ispiritwalità biss. Hemm tibda tinduna inti li għalkemm inti żgħir ħafna tiny speck, but you are part of something very, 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 very big. U Alla ma tista' qatt jeżisti mingħajrna kieku tu start with, bħalma aħna ma nistgħux neżistu mingħajr Alla. Il-għala. Għax li kieku l-kidni jiena nnaħħiha minn ġol ġisem, il-ġisem x'jiġrilu? Imut. Mela billi jiena nissejjaħ li l-nifsi Alla dal-kobor kollu ma tnaħħi li biss part minni li għal-kidni li forsi mixej għal ħafna nies. Għax kidni kull ma fija daqs kważi pols talit. Imma mingħajr Alla ma jiffunzjonax, dal-ġisem ma jiffunzjonax. Nistess mod ta' kif tfehma inti din ħaġa. Kieku aħna din ġo simulation. Sawa? U qed niffidjaw xi ħaġa. Sawa. Mhux l-istess kunċett. Tiġi wkollek ħanilek fejn jidħol apparti simulation ti tiżid parallel universes imbagħad inti. Il-għala li x'imkien jgħidu xi ħadd inti qed tiffidja minnek. Sewwa. Fejn tmur dak il-feeding min s-sors qed jiffidjaha. Forsi hemm xi server x'imkien. Hemm server, mela inti x'imkien għandek sewwa control power. Eżatt. Xorta ħataqa fil-kunċett ta' Alla. Seħħlu Alla tispiċċa dak, għax hekk li qed jużak biex minnek, isek għandek solar panel. Inti tisservi ta' solar panel biex niftiehmu biex in-nies jifhmu niddeqna nuża klim tekniku għax ħafna ma jifhmuhomx inkella. Inti isek solar panel. Issa, is-solar panel waħida inti waħdek bla użu. Is-solar panel imma qed tiffidja minn fuqek il-controller tistgħu teżistu tnejn li intom. La l-controller ma jista' jeżisti mingħajr il-panel għax meċ jieħu l-enerġija minn x'imkien. U inti waħdek xorta m'għandekx fejn tiddistributija dik l-enerġija. Qed tara xi ħadd tifhem aħjar minni. Jena x'ridni nagħmel jekk nafhem fihom. Niċċajta. Le ma nafx infihom ħafna nies jafu jfehmu. Imma jiena nħobb Di xi ħaġa li ngħidha ta' spiss jiena ma fehma ħażin naħseb jien. Għax jiena nħobb nissimplifika ħafna l-affarijiet fimt. Jekk m'għandi xejn forsi gift. Għakem jina bdem ħazin ħafna, għandi forsi di. Għajja, nafin fijem l-inkredibli b'eżempji żgħar. Issa, kollox hekk fid-dinja, ġifri hekk inti meta Kristu qal
Kien hemm kliem ieħor fi Kristu jekk iridu n-nies jifhmu, qal jiena għalhekk ġejt mibgħut f'din dinja. Min fejn ġie mibgħut Kristu? U għala jenfasizza f'din id-dinja, mill-hemm dinjiet oħra. Forsi d-dinja jkun bħala. Meta Kristu qal jiena għalhekk ġejt mibgħut fid-dinja biex nagħmel li għandi nagħmel biex nifret il-qawħ mis-sikrana, bla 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 bla. Min bagħtu l-Kristu? L-univers. Nsejħulu Alla. Nerġgħu. Sewwa. Issa, mela allura, jekk xi ħadd bagħtu l-Kristu, sewwa, mela x'imkien hemm receiver, xi ħadd li wagħdu. Reġa' rritorna għandu issa. Aħna min bagħtnaw. Mhux l-istess ħaġa. X'imkien hemm entità illi la li l-ek tatik il-konoxxenza, la inti ġejt eweri, ġifir la inti one fine day, fil-li konti għad fil-limbu, fil-baħ, eternal sleep, sejħela li trid. U f'daqqa waħda għamiltek, u sibtruħek f'dil-pjaneta, you became aware, allura inti ġejt sentient being għajdulu, sentient being xinu? Sentient being huwa, la inti għandek il-feelings u l-emotions u għandek consciousness, mela inti sentient being. Issa, il-bnidem tost, għalfej, għax il-klip huma wkoll sentient beings, il-tates huma wkoll sentient beings, kukkudrill huwa sentient being, serp huwa sentient being, ġurdin huwa sentient being, wirdina hija sentient being. Għax daw kollha huma approvati li għandhom l-emotions u l-feelings tagħhom. Is-siġar u l-pjanti huma sentient beings għax għandhom il-konoxxenza tagħhom, għandhom il-feelings tagħhom u l-emotions tagħhom. Fil-Bibja xejn bħalissa, fil-Bibja jgħid nefaħ u tagħhom il-ħajja. Fil-Bibja jgħidlek li l-ewwel bit-trab iddiżinja l-bniedem. Mbagħad ħataħ in-nifs talla. Tan-nifs talla. Issa dik l-animalix tagħhom. Dik tista' tinterpreta hekk. Sew mill-aspett xjentifiku l mhux interpretaw it-trab, id-design il-body minn barra huma l-atomi. Sewa l-materja biex bija kellu joħloq il-body. In-nifs talla hija l-konoxxenza divina, il-konoxxenza di God li kont nispjegalek fuqha il-God consciousness. Li flimkien u mbagħad inti tista' tiġi konxju u timmanifesta dik id-divinità ta' ġo fik fid-dinja. Ġifieri, bil-body biss, bit-trab biss, mingħajr in-nifs talla inti ma stax teżisti. In-nifs talla waħdu, però mingħajr body biex jimmanifesta ruħu ma stax jeżisti. Allora kien hemm bżonn dat tandem li is-singularity jgħidula fil-physics sewwa tiġi duality. Ġifieri id-dualità kemm aħna nidru żewġ entitajiet ruħ u ġisem, imma fil-verità niġu xi ħaġa waħda kompluta flimkien maqudin flimkien. Ġifieri bil-ruħ biss jien ma nistax nimmanifesta ruħi, ma nistax inti tikkomunika me eċetera eċetera sewwa. Naqtaw is-suġġett tal-medium su channeling u daw l-affarijiet. Sajjef għalli ma nitkomplikawx. Dak jekk tixaban infehmek fuq tal-affarijiet. U l-body waħdu mingħajr daw l-affarijiet ma jistax jiġi mejjed. Fetaħna x'ngħidu meta jmut bniedem, ħarġet ruħu. Kieku għax dal-aħħar reġgħet nara xi klips antiki ta' Tom DeLonge fej dak kien qal li l-alieni jistaw jaqbdu r-ruħ tiegħi. Jaqlawa u jitfawġu ġisem ieħor. Tinsta ma nara. Le. Outlandish. Ma jiexek. Kristu għamilha ħafna drabi. Ma kif? Ħantik. Ħadd neħħi l-kuxjenza ta' bniedem. Le, ma tnaħħix il-kuxjenza ta' bniedem. L-ewwel net tal-fejn insemmi Kristu għamil ħafna bnadi. Hemm pajsaġġ fil-Bibja fejn tellam jew il-San Pietru, l-Ġwanni u l-Ġarbu minn għalija, tellahom fuq il-muntanja. Tabor, u f'daqqa waħda da saret l-apparazzjoni li wiċċu Ġesu beda jinbidel f'Mose u Elija. Ma fejn kienu jafu li da li kienu Mose u Elija. Ma kellhom face recognition jew Facebook. Fejn tidħol il-feed, sabiħ. Dak it-trik ta' l-affarijiet. Issa jew temmen. Ħanajdilek jiena jew ma temminx. Tajjeb, naħseb qed tifhmuni minn qed jarani issa. Mela, però hemm ħaġa oħra minn qed jifhimha. Mela, la Ġesu ħal wiċċ ta' Mose u l-wiċċ ta' Elija. U ma nizlim minn fuq il-muntanja għabes Pietru għallu isma għax ma nibnu l-om xari xil daw in-nis. Għalli kolom fej joqodu maħna. Għax xasbu li ġejjin. Għabes Ġesu għallom titkelmux qabel ma bin il-bniedem ikun xasseta tijaw. Għabes li għarġa għabes għallu xin ġakont. Għallu għarġaj ġejt. U r-rakkont jgħidlek. Edha fil-Bibja di taġir miex nivvinta. U jgħidlek u l-appost li fehmu li għet jirreferi li ju kien ġa Elija. Mela Kristu kien reinkarnazzjoni f'dal każ ta' Elija. Ħaġa li l-Knisja Kattolika qatt ma għalmet għal reinkarnazzjoni ma Ġesu qala u bluntly.
Min irid jifhimhom dawn l-affarijiet issa. Kristu fejn qabad ruħu u l-qabbihom l-erwieħ. Meta kien hemm possession, bniedem so-called possedut biex jagħten, x'kien jagħmel Kristu? Int leġġun nikmandakom kien joħroġhom minn ġo bniedem, jwaddabhom ġol ħnieżer eżempju, u msika neħnieżer ma nafx għalfejn jien għandhom jibilgħu huma u jaqbżu għal isfel minn fuq il-widin. Dik li x'aktar qedlek l-ewwel Spanja. Issa, eżempju, l-istejjer ta' meta Kristu kien jagħmel eżorċiżmu li inti għandek imxitan u joħroġulek minn ġo fik u jwadbhom ġo annimal. Qed jagħmel bħal dal-alien li inti semmejt biex intik eżempju li jelab bis-sol joħroġ minn ġo ġisem u jwaddaba ġo ieħor. Issa, għaw min jgħid li ma l-possessjoni x'inhi ta' xjat Enrik. Dan huwa suġġett li għadu għannu li ħan nitkellem fuqu u muħajqbel miegħi ħadd żgur di l-ħaġa li ħanid. Peress li aħna ngħaddu minn cycles minn past life għall oħra, aħna għandna ħafna past lives il-bnedmin sewwa. Aħna għandna gates fil-memorja tagħna. Jiġifieri inti temmen bir-redeployment. Jien nemmen b'kollox. Jien m'hawnx ħaġa li ma nemminix. Għalkemm ninstema' Trump, ma xejn ma nistax niċħat, għax tant huma vasti l-probabilitajiet qalbi li min jien biex nillimita ruħi u ngħidlek le. Tkun ignorant biex nillimita ruħi. Issa, mela. U tkun preżuntus. Mhux hekk kif isej leta, xi ma nafix, ħandaħħak qed tkun għalsej. Issa, mela, il-biċċa dek, mela, meta aħna immutu, huwa ħelti ħafna l-bniedem li ma jiftakarhomx il-past life tiegħu, għalfejn. Għaliex il-bniedem f'kull ħajja jagħżaq. Hemm min qatel, hemm min ħajja ħażina ħafna, hemm min abbuża minn ħadd ieħor, hemm min fotta big time, eċċetera, eċċetera. Għal kull meta bnedem jitwielet, huwa ħelti għalih illi jaħseb il-konoxxenza tieħ dak il-feeling illi jisma' dil-ħajja għandi biss jien, ma naf minn fejn ġejt, u laqqas fejn sejjer, dak ġej ġo moħħ il-bniedem dak biex lilek tissalvagwardjak milli tiġġennen. Illa għalet ngħidlek hekk. Jekk bniedem ikun bniedem jagħmel xi ħaġa ħażina ġieli, jisu ma jaħfirx lilu nnifsi b'ħajtu kollha jgħix bil-guilt feeling. Saqgħu nies li jiġu għal bieba u min jgħix tħajtu tinbidel ma joħqat tirruħ minna l-ħaġa. Issa. Allura, meta bniedem ma jiftakarhomx il-past lives tiegħu għal dak il-bniedem ikun ħelti ħafna. Ħalli mi qoċċi ħażin ukoll, bidnu bitla mela 10 ħajjiet ilu, 9 ħajjiet ilu u 20 ħajja ilu, ġab f'waħda nafġuha biżejjed, let alone kieku tiftakar il-makkabritajiet kollha li għamil dal-aħħar ħajjiet tiegħek. Issa, però jiġri fil-ħajja bniedem illi għal ftit daw il-shatters li tiżommu l-memorja jisu bħal jillużjaw naqa' tuppu tidħollok sekwenza inti, eżempju ta' 17 il-ħajja ilu. U 17 il-ħajja ilu, inti ma kontx titkellem bil-Malti, inti kont titkellem b'lingwa differenti. Meta bidem jibda jaqleb il-lingwa, bum ġib possedut u bidletlu l-lingwa u beda jwerżaq u jgħajat, għax jista' jagħti il-każ illi l-bniedem jirrikonnekti għaxena u fimt, ta' 17 eżempju l-ħajja ilu jew 6 ħajjiet ilu, meta hu kien jitkellem b'lingwa differenti u għamel xi ħaġa kera ħafna. Forsi kien kattiv qed kien kattiv. Għalhekk mbagħad jidħol l-eżorċiżmu illi mbagħad jiġi jgħidlek isma' dnubietek maħfura inti. Kienu mmorru dnubietek maħfura. Tiftakarhom dawn tip ta' versi jkunu fil-bibi ma ħadd ma jagħti każhom bħal kif qedlek l-ewwel inti meta kien ġibi xi fejjaq bniedem bil-kontra jgħidlu inti temmen illi jiena nista' nfejqek jgħidlu iju jgħidlu il-fidi tiegħek fejqitek. Bil-kontra f'dawn l-affarijiet meta Kristu kien jgħidlu isma' inti issa sirt bniedem nadif. Kien juża tal-frażijiet Kristu mirti fittixhom meġ nivvintom. Għandna wieħed hawnhekk ta' kif? Jaqbad is-saqajn hekk. Fildek xettej. Dakka kulħadd jarhom dawn l-affarijiet tipo jiena muħammur fuq ħadd. I perform these things, tifhem. Jien nemmen kull bnedem ikun responsabbli u ta' Emilu. Sewa, jien ġa għandi l-ħażin tiegħi, ma nqisniex bnedem tajjeb, lanqisni bnedem nista' nagħlem, so jien ġas nirrakkonta jgħidaw. Issa. Però meta Kristu kien jagħmel eżorċiżmu biex niftehmu b'mod sempliċi u kien joħorġu xi jatem minn ġo fih, kien idur fuqu. Kien jgħidlu tibqax tinkwit is-sinti bnedem nadif. Ġifieri, dik il-karma ta' 17 ħajja jgħidu li ma ħallasx għalija inti fuqha clean, ġejt square jgħidha fl-aħħar, fimt? Ħantik eżempju. Di ma jħu għalih ħadd, please, u ma joffendi għalih ħadd imma l-mentalità mhix lesta biex tilqa' daw it-tip ta' avventurizmu li ħanet semmilek. Jekk jiena kont bniedem fil-ħajja ta' qabel, illi kelli l-poter jien fuq in-nies,
kelli l-power jien fuq in-nies. U daw maltrattajthom, immassakrajthom, u mxejt ħafna ħażin magħhom. Il-ħajja ta' wara biex nibda nitgħallem u nagħmel break even, il-għaletni il-ħajja ta' wara. Għax ikun mhijiex fer jinnex 90 sena nimmaltratta l-kulħadd. Senjur u nagħmel li rrid u mmut. U ħadd ieħor miskin ta' 20 sena jiena stess qtiltu, fottejtlu ħajtu, fejn għall-ġustizzja? Laqat weħil tħabs. Laħat takkużani b'xejn u għamilt li rid. Ma allura l-bniem jgħid jemmen fix jemmen irid iħallas għalihom dawk l-affarijiet. Next life tiegħi jiena x'se tkun li? Bniedem bil-kontra, illi rrid bil-fors l-eżistenza tiegħi issa ħadd iddependi kompletament mill-compassion u l-laf ta' ħadd ieħor. Ġifieri jien taf nitwieled bniedem illi biex jiena neżisti, biex jiena ngħix, irrid bil-fors xi ħadd jgħinni f'ħajti u jitmani u jtini da u jġorni lem u jġorni law. So l-eżistenza tiegħi jien issa ħadd iddependi biss mhux minni kif kien fil-ħajja ta' qabel. Fil-ħajja ta' qabel jien meta kelli l-power fuq innifsi u fuq ħadd ieħor għamilt traċedja froġa sħiħa, tiltaq nies, whatever x'għamilt. Fil-ħajja next life biex nibda nifhem dawn l-affarijiet u l-ispirtu tiegħi jibda jsib bilanċ fil-karma tiegħu fid-dharma. Hemmhekk kien ħanet wielet f'ħajjiet fejn jiena biex l-eżistenza tiegħi teżisti irid bil-forsi l-love u l-compassion ta' ħadd ieħor. Biex jien l-ispirtu tiegħi jifhem jien x'ħażin għamilt fil-ħajja ta' Karma. Karma. Aħna ma nifhmuhomx dawn l-affarijiet, ma naraw xi ħadd miskin. Neħduha tipo hekk bil-forsi imma mill-aspett spiritwali jekk jiftaħ il-horizons jibda jifhem li kulħadd jgħaddim dawn l-affarijiet. Ġifieri jien eżempju żgur fil-ħajja tiegħi preċedenti għamilt ħafna ħażin kieku miegħed xnejx biex impatti għalih bit-tajjeb nipprova. F'dil ħajja nagħmel ħafna ħażin għadni. Illa għalax ikun jiena waqft ninkarna f'din dinja. Qed tifhimni, kull bniem li hawn ħaj, kull hawn ħaj. Irrelevanti kemm jilbes mitras ġo rasu u kemm jilbes suttani bojot u whatever. U jpenġilu nnifsu jisu alla qiegħed bejn idejh. Sewwa, hija gidba. Di moment li spiritu u bniedem kellhom jerġgħu jiftħu għajnejhom ġod id-dinja u jinkarnaw. Għadek ma laqtux mhix vera l-ktib tiegħek inti. Subject to error. U mbagħad hemm ħalli nżidlek biċċa żgħira. Hemm ftit beings, ftit imma tikka toddhom ġifier fuq palatajiet fid-dinja illi daw huma jkunu laħquh il-livell tagħhom ta' konoxxenza, però jażlu huma minn rajhom, mhux tkun imposta fuqhom, illi jgħixu iktar biex jidawlu l-umanità, jgħalmu l-umanità. Bħal nies eżempju kif semmejna fil-passat, bħal Buddha, Kristu, Krishna, Shankara. Jilħu l-enlightenment. Jkun laħquh l-enlightenment, għax inti di moment tilħaq l-enlightenment, ġeneralment ikun l-istess moment li inti tmut, għax il-ġisem ma jkunx jifla iktar. Illa għalet ngħidlek. Għaliex l-enlightenment x'inhu huwa enerġija. Fimt, tanti ġimdawla l-enerġija tiegħek inti. Illi il-body ma jibqax contain, he can't contain it. Dat nissimplifikom ta' ġifi daw l-affarijiet biex bidem jifhimni mill-ewwel. Tant inti tinżel fi stat profondu meditattiv illi tiġi fl-istat talla, ġi parallel biex niftiehmu. Int lest xogħolok, id dak kien xogħolok biex titlaq. Hemmhekk hemm ftit nies minnhom minn dawn l-enlightened beings illi jżommu lilhom infushom kapaċi jagħmlu għal ħaġa. Jerġgħu jniżlu l-pitch tagħhom ġew ma jibqgħux enlightened f'dak il-livell għax inkella ma jkunx jistgħu jiffunzjonaw, inaqsu l-livell tagħhom biex ikunu jistgħu l-kumplament ta' ħajjithom jedukaw jagħmlu l-dixxipli ġodda, nies ġodda biex imbagħad it-tagħlim jibqa' għaddej. Huma jkunu jisom bħal container ta' dal-wisdom u jgħaddu kulħadd ieħor. Container. X'ġifieri? Container. X'kienet dil-kelma container? Mela jgħidin nejja. X'inhi tal-container? Our body is the antenna, our mind is the soul. Aħna containers. Ekku, ħanejdlek fil-ktib Containers li niġbru l-feelings. Ħanejdlek ħaġa fil-ktib tiegħi ta' Resonance l-ewwel ktib li kont ħriġ, kont ġibda l-eżempju jien. Qed timmaġina Alla huwa la antenna ta' radio, l-antenna prinċipali x'imkien. Aħna għandna t-television id-dar kollha. Il-body tiegħek huwa television biex niftiehmu. Issa, tiftakar meta konna żgħar konna noqogħdu ntellaw l-erjal u kulħadd jidaj għax hekk ma taqbadx ħlifros ma tarax. Issa, is-sigrit kien. Jew konna qarja. Is-sigrit kien illi l-antenna inti tollija kemm jista' jkun il fuq u ddawwar kemm jista' jkun minn fejn ġej is-signal biex inti taqbad ċar. Issa. Immaġina l-body tiegħek huwa television, is-set ta' television. Jekk is-set ta' television ma tixelux iddawwar l-erjal inti ħatara xi ħajbqa' dejjem hemm mitfi. Dak huwa l-body. Di moment li bniedem imma u jibda jeleva l-antenna tiegħu spiritwali, allora taqleb fuq frequencies u vibrations jgħidulhom,
Hemmhekk inti ħadd tibda tipperċepixxi dil-konoxxenza kosmika li qed nitkellem fuqha. Qed tifhem ġifieri tibda inti il-God consciousness l-antenna tiegħek tibda taqbadha, tibda titrasmettijielek. Dik il-famuża tidħol fis-saltna ta' smewwiet. Tibda tifhem dawn il-kunċetti. Ġifieri l-bniedem x'inhi s-saltna ta' smewwiet, tidħol inti fir-realm of eternity. Il-bniedem m'għandux kunċett tal-eternità. Jekk nina ngħidlek tieni eżempju għal dejjem, spjegali għal dejjem x'inhu. Għaw xi ħadd jispjegaħħu lihom il-viewers għal dejjem, tieni kwantifika ħieli għal dejjem. Kwantifika ħieli. Impossibbli. So, biex bdejjem jidħol fis-saltna ta' smewwiet jibda jikkwantifikaw dik l-eternità x'inhi. Miegħu innifsu ta' ġifieri ta' mhux ħadd fehmhom dawn il-fatt. Qed nitkellem fuq suġġetti to be honest illi qed ngħidhom ġast biex qed ngħidhom biex forsi jekk hemm wieħed hemm barra li qed jisimgħu jgħid ma mhux niġġennen għaw xi ħadd ieħor bħali, fimt? Għalhekk biss qed ngħidha di, għalhekk biss. Il-bqija biex bniem jiggraspja l-eternità fih innifsu u jkun parti minn dik l-eternità u li dik l-eternità ġewwa fih. Jien ma tantx inħares lejn dal-fenomenu tal-ħajja bħala kif naqbad ngħidlek xi ħaġa iktar naraħ bħala esperiment sirt. Tista' taru hekk ukoll jkun ma ħadd jgħidlek naqbel miegħek. Għax kan eżempju, naqbel miegħek l-esperiment, ħa ngħidlek għalfejn. Bniedem meta jkun l-iskola. Year one. Biex jitla' jerdu x'irid jagħmel eżami fl-aħħar. Jekk ma ġibx il-marki sewwa jkollok tagħmel repeater. Ma dik is-sena skolastika hija esperiment ta' kemm inti edukajt ruħek. Sewwa, issa. Meta bniedem jgħix dil-ħajja, jisa s-sena skolastika tiegħu. Jgħat year one. Jekk ma gradwax għal next life, ġi ma laħaqx in-nirvana tiegħu biex jilħaq f'sentient being iktar elevat. Ħajkollu jerġa' jirrepeti dik is-sena skolastika ħajja oħra. Reincarnation. Sakemm bniedem jasal mbagħad jeduka lilu nnifsu biżżejjed spiritwalment, jew sejħa li trid b'mod enerġetiku whatever, illi jkun kapaċi li m'għandux bżonn iktar jirrepeti dik il-first year ma jitla l-second year, third year, fuq jibqa' sejjer, fimt? Ikollox hekk jaħdem fid-dinja. Jiena kull ma jekk jiġi bniedem hawn iktar bniedem differenti minni u jgħidlek x'inta f'taħseb il-ħajja ngħidlu iwa hekk hu. Għax koll eżempju li ħajtin il-bniedem nistieden jekk hemm jinnaf kemm rawna 50,000 fl-aħħar darba. Jekk hemm 50,000 fit-tarana u tiġu kollha tuni l-idea tiegħek, kollha ħnaqbel magħkom u koll imma ħataqgħu jiskom l-embut f'dil equation. Diffiċli biex jaqgħu dil equation. Provajt tinfhem xi miljun ruħ. Imma dak huma meċċi f'muha ma jfissi ħadd jiena xi nfihem ħażin. Le mhux tiegħem ħażin, dak taf jiġri. Inti meta għandek level of consciousness ta' bniedem jetaw u tal-ieħor jetaw m'intomx ħataslu qatt. Għalfejn ngħidlek hekk. Inti immaġina kif jetaw. Ma inti taf biċ-Ċiniż eżempju, bil-Franċiż u bil-Malti. Jien jetaw u naf bil-Malti biss. Dment li jena inti tiddeċidi int minn rajk tkellimni bil-Malti, ħaniftehmu. Dment li inti tixxifti għal-lingwa tiegħek ma tkellimni biċ-Ċiniż, jien semmu l-fejn sħabi. Dak x'il-ostra jaħbad mennem. Dak biex beda jkellimek mewħalli jiena naħseb ta'. Imma fejjet il-problema mhux int ħallejtna biċ-Ċiniż. U għadu mak brejdi għax tilu nnifsu l-intelligenza tiegħu u l-lingwa tiegħu biex jifhem iċ-Ċiniż tiegħek. Issa meta inti qed tipprova tmur fihom bniedem li fil-level of consciousness tiegħu għadu inqas minnek, sewwa, dik id-diskrepanza ta' bejnietkom ħadd toħloq dil-friction u l-ġlied. Ġifier dak li qed ngħid jien u min qed joffendi ruħu hemm, dik tkun ġejja mhux għax jobodni fil-verità. Jew għax jien għandi xi ħaġa kontra twemmin tiegħu, imma għax qegħdin ngħidu l-istess ħaġa imma u qed jgħidha bil-Malti. U qed nipprova nelevaħħilu iktar li jisma' ħanelaboraħħilek naqra, ħaniftaħlek naqra l-horizons ta' x'jista' jeżisti u tal qed ngħidlu hekk allura li jiġi Ċiniż. Qed imur jgħid lin-nies dak xi ħmerijiet qed jgħid hemm. Fimt, u eċetera eċetera. Bħalissa bħalissa jgħid enemy mal-Knisja. Min? Jiena. U le jiena enemy mhux mal-Knisja biss naħseb ma kulħadd enemy. Le, ma bħalissa kif ma għandhom jaraw enemy għala. Jiena. Għax tgħid moħħok. Għax ħadd ma jrid jiġi hawnhekk nistednu n-nies. Le, dak naħseb mhux għalek ma jiġux jiena, ħanejdlek għala. Opinjoni tiegħi ta' ġifieri ta'. Imma meta inti għandek tallem xi ħaġa abbażi ta' fidi. Għabbażi ta' fidi kif inda nitkellmu f'dal-podcast, u m'għandek xejn hand. Jekk ħajġi xi ħadd, ent challenge you, int għandek x'titlef mhux jiena xi qed ngħidlek id-domanda biss, qed ngħidlek isma' pruvaħhom li dawn l-affarijiet. Jekk int m'għandekx biex, jaqblek tagħmel exposure. Jaqblek x'għażel allura silenzju. Ma jiġux. Interessanti. Jiena nixtieq li l-bnem jaqbeż daw it-tip ta' ħasra. Jien naf. Mistħija u għadha seħħa li trid, u impoġġu Buddist, Taoist, Musulman, Ateju,
Kattolku, Mormon. Judaist, whoever. Kulħadd jasar biex naraw x'qed ngħidu. Fil-verità ngħidu l-istess ħaġa. L-istess ħaġa, qed tifhem. Jiena ma nafx għalfejn bnedem għandu jqgħod jidħol. To be honest, Kristu eżistix vera u ma eżistix. Inti sa billi ħanti fimniex ħażin, billi inti ħin kollu taqra l-Bibja minn qed jaranu jikkwota l-versi u hekk. Imbagħad tara kell barra tixxutjah. Tara sfur toqtlu. X'jiswa da kollu. Sabri toqgħod tgħidli inti mxajta, Kristu jien daqs kemm inkoppli Kristu jiena żgur li mhux inti, jiena l-Bibja nafa blamment, jiena mmut għal Kristu. Okej, proset, tajjeb għamel hekk. Imbagħad indur il-kantuniera jew kien hemm qattuża u taqla għajnejja. Jew imbagħad indur il-kantuniera tiċċempel xi ħadd biex tagħmel il-ħsara li għax da kollu ma qbilniex. Jew issib xi girfa. Jew tmur tigrif li xi ħaġa. Da ġen, illi bnidem irid, ara naqal ġen fejnija ta' irid jiġġielet miegħek jekk hux vera jew le Kristu. Imma mbagħad xallem Kristu. Ma jridx ħaqqa d-dinja jipprattika f'ħajtu u jgħixu klim Kristu. True story. Intom tifhmhom dawn l-affarijiet. Inti li qed tarani, ma tifhimhom. Tifhem naqlilek innifsek inti. Illi klim Kristu tgħixu trid mhux tiġġielet miegħi jew jiena miegħek hux vera jew le. Issa marx l-Indja. Bejt ħawa aklimi da, ma jena nitkellem bilanċjat. Jekk Kristu bejt 12 sena u 30 sena marx l-Indja. Għax ma missieru so-called jagħmel l-injam li naħseb li kien għagidba. Għaġġol Palestina ma kienx hemm siġar tal-injam. So aktarx kien bennej iktar mill-li kien. Anyway, dik ma ċiġar tħollok fuqha ta' San Giuseppe anyway. Sup sorry ma kienx ngħidha. Lejla ħar ħalem ħalkomx kursita. Issa kien, mu marx l-Indja, marx l-Eġittu, marx bax Nazaret. Xallem Kristu jott. It-talim tiegħu. Issa miċ u qam. Ħadimix kif tajna ipotezi hawnhekk. Issa labx floku il-ħallil flok Ġesu. Tarax fuq karru tan-nar. Ġesu qatt meżista imma ħolqu karattru b'dal klim. Irrelevanti, men. Irrelevanti daw l-affarijiet. Għalfejn tiġġieldu daw l-affarijiet. Tittati każ x'qalu. Jekk għallek, minn dik daqqa fuq wiċċek, dur in-naħa l-oħra dik għati kas, għax dik fija xeba erf, dik qed jevvitalek xeba għawx minn ħajtek. True story. Mela rikijaw, qed jipprova jħassra għalfi għadna mwaħlina u għala. Isma ħadna ħafna ħin, ħadna ħin, iwa. Tidu nagħmlu xi seb oħra qogħdu dejqu daw it-tnejra l-Mirko u l-Sajan. Jien għandi ħin kemm tridu. Imma ma jkollhom ovvjament guests oħra u hekk so mhix fair. Imma jekk samħaw qed isibhom interessanti daw it-tip ta' diskussjonijiet. Qogħdu tellaw il-views u l-likes għadu jaħdmu hekk daw l-affarijiet. Ir-respons kien qawwi, Iktar wieħed vera. Kien hemm wieħed iċċew, mhux wieħed kien hemm iktar minn wieħed, ma kien hemm wieħed partikolari ċewweċ ma pija l-oħrajn kummenti. Le eżeħħu pretendejt għar bħala kumment, ħan nitkellem onestament. Apparti li kien hemm wieħed eżaġeraħ ħana għawa xiet l-Awstralja mhux Malta. Sew għalina biex jingħu inti naqbdu jdejna mmorru naqbżu flimkien. Mhux ħampaxxik. Ħa nipprova nagħmel oħra podcast, imbagħad fil-każ nagħmilha. Imma lissa li għandi ngħid forsi ngħidu. Il-pija fim li tifhem li bniedem forsi ħajħu għalih joffendiruhom. Però tifhmu wkoll li anke aħna jieħdu għalina u noffendu ruħna, ma tifhem, jiġifieri mhijiex fair. Li inti qed warahom. Aħna ħanitkellem anka fisem Mirko u Sajan forsi, daw jkollhom qed joħolġu kuraġġ, jagħmlu kuraġġ qed joħolqu msieken daw it-tip ta' podcast. Qed jistiednu nies jitkellmu at first hand experience ġenwinament bla ebda xi ħaġa differenti. Viżavi with all respect programmi oħra li kollha intriċċati bil-politika. I mean rispettaw li qed listek ma taqbilx ma dak li qed jgħid bniedem mhux jien għax tistgħu tajruni issa drajt tajruni, imma taqtawlux qalbu bniedem, ħallu ħaj evolvi jekk int ma jogħġbokx. Mur kompli jara li qed tara. X'fija b'daqsek? Għandkom miskom tattakkawhom personali il danni, sar fejn tagħmlu bl-hekk kara. Kristu ma qallek xek ta'. Fissalikom hekk biżejjed. Dal-boħra mela. Grazzi u minnaw niskuża ruħi jekk xi ħadd offenda ruħu għax m'għandi xejn kontra l-fidi ta' ħadd, xejn. Dak li temmen fih emmen fih tħabbelx rasek mieċċa biex. No, ma mhux qegħdin biex niblabla fidi jew. Daqshekk. Thank you, Ricky. Thank you intom. Dal-boħra. Ciao ciao.